Flisem tal-missir u tal-iben tal-Ispiritu Santu. Għammen nilqaw kon fostna għal dan il-programm nilqalil Marija il-Pawlu edini jajnuna biex immexxu anke dan il-programm. Huwa programm fejn aħna nafdaw, irridu nafdaw ħafna f'Ġesu f'dawn ir-realtajiet li aħna qegħdin nexxu. Ninnaqdu mal-lew fit-talba. Il-ħadd li ġej qed nippreżentaw mu lejn qed niċċelebraw il-mamudija tiegħek. Aħna l-kol mamdin f'ismek, f'isem it-Trinità Qdisa. Jiena narfu din il-qawwa li żbuħ hija li aħna ssirna ħaġa waħda miegħek. Jiena nixuha. Missirna li inti f'ismawiet. Jitqades ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Slim għalik Marija. Bi grazzi mum li għalmu li jmirk. Imbirka inti fost n-nisa. Bireg il-frota ġifrijak ġesu. Qaddisa Marija Mara, tlopalina mitinni, s-sawfi s-sija tal-mortana. Gloria l-Missir u l-Libel u l-Ispiritu Sant. Kif kien nibidu s-sawdeja jibqaldeja, katrija. Mulej jitfar għawa tal-barka tijaw. Fuqna l-kol, l-isem tal-Missir u tal-Libel u tal-Ispiritu Sant. Amen. Naddu mal-ewel biex nisimgħu l-Vanġelu tal-ħadd li ġej. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar ġwanni. Jekk kien xhu l-Messija? Għalhekk ġwanni qabad u qal lil kulħadd li ngħid għalija nagħmilkom bl-ilma. Imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħuqlix inħullu l-fili tal-qortijaw u jammitkom l-Ispiritu Santu u n-nar. Ġara li wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll. U waqt li kien qiegħed jitlob, is-smawiet infetħu u niżel l-Ispiritu Santu u der fuqu f'sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid: Inti Ibni l-Aziz. Fik sibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. U sejrin naraw dan il-video klip ta' dan ix-xena ta' dal-Vanġelu li għadna. Kemm smajna. I baptize thee, having authority from the Almighty God, as a testimony that ye have entered into a covenant to serve him. I have need to be baptized of thee,
It's not to me. I suffer it to be so now. For thus it becometh us to fulfill all righteousness. I baptize thee, having authority from the Almighty God, as a testimony that ye have entered into a covenant to serve him. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Kibbej weħed u ieħor xi disa' xhur ilu, naħseb konna flimkien u ġveru Pawlu u Marija u ġiet din il-mara li xtaqet verament ikollha tarbija u tlobna fuqha. Dal-għodu naħseb aħna l-kol. Kien fil-għodu kmini għax ħabta tas-sitta meta nirċievu messaġġ li diklom. Dal-għodu, weldet it-tarbija. Imma l-lum aħna se nitkellmu fuq it-twelid tat-tarbija, se nitkellmu fuq twelid ieħor. Li titwielet fil-fidi, titwielet fil-Knisja. Il-Mamudija. Rajna dak il-video klip kemm jolqotni tara l-umiltà ta' Ġesù. Ħaġa waħda marrieda tal-missier lesti jagħmel kollox għaliha. Dik l-umiltà tiegħu. Kellna bżonn li aħna meta nippreparaw it-tfal tagħna. Kellna aħna n-nannit meta aħna nkunu xikur tant il-parinijiet ikollna dik l-intenzjoni. Li veru qegħdin nifhmu, nogħżu napprezzaw il-Mamudija. Illum nixtieq nitkellem ħa naħseb ftit ħsibijiet fuq. Il-Mamudija mod speċjali f'responsabilità li għandna bħala ġenituri u nannit lejn it-trabi li aħna nkunu qegħdin jitgħamlu. Għaliex jiena naħseb li min hemm kollox qed jibda. Il-Mamudija hija l-ewwel pass, hija l-ewwel pass biex ngħidu qed li ddaħħalna fil-Knisja, ddaħħalna fis-sagramenti. Għax permess tal-Mamudija nkun nistgħu mbagħad nieħu u nirċievi s-sagramenti l-oħrajn. Imma jekk il-Mamudija bdejnija zoppa, ħan nibqgħu sejrin sobob. U jiena nixtieq nieħu ir-rit, ir-rit tal-Mamudija. Ħafna minna mod speċjali ġenituri tant ikollhom preoccupazzjonijiet forsi l-qudiem anke nitkellmu ftit. Et għada kem titwilet tarbija ġdida, tittara kif tlaħħa, għada kem toħroġ mill-isptar, muġuwa, issa tittom il-Mamudija, n-għanniet xikultanti kollok diffikultajiet minnħaj u għodu parrini, fi tanti ħolqu situazzjoni ġodda li ma nifmux, laqas ikonna ċans, nifmu x'inhu jiġri fil-Mamudija. U jien naħnu ħu aspett wieħed għax tant hemm titkellem fuq il-Mamudija. Ħanuħu l-aspett ta' responsabilità, dmir li l-ġenituri għandhom u qegħdin jistqarruh fir-rit tal-Mamudija. U nixtieq ħanuħu partijiet mir-rit tal-Mamudija biex nkunu nafu anke x'in kun qed jingħad. U ma xi xhu marbut dak il-kliem li aħna nkunu qegħdin nagħtu. Fil-bidu tar-rit tal-Mamudija, is-saċerdot jew id-djaknu jagħmel mistoqsija
tafu in tom sewa idmir taqom. Logicamente, forsi kun uftit preparaw, iħarsu lej xuxin, jew iħarsu lej saċerdot, jgħidu lu speċi xanna nejdu. Miex kwistjoni xandek tgħid? Ija mistoqsija li inti qed jagħmlu wilek fil-preżenza fil-Knisja responsabilità kbira. Ħa naqralkom eżattament x'jgħid is-saċerdot jew id-djakun li jkun qed jagħmel fuq din responsabilità. Ġenituri intom qegħdin titolbu l-mogħdija tarbija tagħkom. Għalhekk għandkom tkunu tafu sewwa id-dmir li bih sejrin titabbew. U jispjega jiġifieri li trabbu lil din it-tarbija fil-fidem qazza biex hija tħares il-kmandamenti ta' Alla u tħobb il-mulej u l-proxmu tagħha kif għallimna Kristu. Tafu sewwa b'dan id-dmir li għandkom. Qed tifakkarhom fid-dmir f'responsabilità kbira waqt li inti ħatressa t-tarbija biex inti tirċievi l-mamutija. Id-dmir tal-fidem qazza li inti trabbija fil-fidem qazza. Fil-ħarsin tal-kmandamenti għandek responsabilità, l-ewwel responsabilità mhuwiex tal-katekisti huwa responsabilità tiegħek bħala ġenituri li inti trid trabbi u tgħin lil din it-tarbija toħloq l-ambjent biex fuq naħa ngħixu l-kmandamenti fuq naħa l-oħra inħobbu lil Alla u l-proxmu. U l-ġenituri jwedu. Iva, nafu, mhux nafu, nafu sewwa b'dan id-dmir tagħna. Qed nieħu dan il-punt għaliex jiena naħseb li hawnhekk qegħdin nitfixklu ftit. Fil-mamudija qed ngħidu ħafna kliem imma m'aħniex qegħdin nifhmu x'aħna qed ngħidu. Mbagħad wara li nistqarru idur ġej il-parin u parin jidhrhom u intom qegħdin hemmhekk biex tgħinu l-ġenituri f'din ir-responsabilità. Ġifieri il-parinijiet jekk il-ġenituri qed jonqsu, il-parinijiet hemmhekk b'ħafna erfu b'ħafna mħabba għandhom ir-responsabilità mhux biex jixxuhom ir-rigal għax xi kultant iktar immorru fuq ir-rigal. U xi kultant nażluhom iktar b'rispett għax isibni issa għażilt l-ommok u issa għażilt il-missieri. Xi kultant jiġu f'sitwazzjonijiet u tgħid il-min ħa nagħżel. Jiena ġieli tqajt ma' nies fadel min ħa nagħżel. Daħat ma jmur knisja. Dawn ma jemnux xejn. Iva, jiena ngħidlek għandek responsabilità kbira int bħala ġenituri li inti tagħżel il-parrina xi ħadd li verament għandu l-fidi għax hu jrid jgħin. Jekk il-ġenituri ma jitkellmux, iridu jrabbu huma jiġifieri trabbu fis-sens tal-fidi, fidi mqazza, jgħallmuhom u għandek responsabilità kbira quddiem Alla. U mbagħad kemm huwa sinjal sabiħ verament sabiħ wara. Is-saċerdot jagħmel is-sinjal tas-salib fuq ras it-tarbija. U jgħid dan il-kliem. Din ix-xirka nisranija tilqek fih dan il-fer kbir. F'isem din ix-xirka jiena nimmarkak bis-sinjal tas-salib. Warajja il-ġenitur li parinijiet ukoll jimmarkawk bl-istess sinjal ta' Kristu Salvatur tagħna. Qed timmarka int bħala missier, qed timmarka sinjal tas-salib fuq ras it-tarbija. Tifhmuha ftit kif tista' tħossok meta inti. Ma temmix. Qed tgħid dan il-kliem u ma temmix. Qed tgħid dan il-kliem ma tmux knisja. Qed tgħid dan il-kliem u ma tħariss il-kmandamenti. Hemm ħafna rid imma jiena ħa naqbel ftit għax naf il-ħin huwa kontra tagħna, ma nsemmi ħaġa interessanti ħafna.
قبل ما نيجي ناتو بيش ناتو المامودية للتربية نتكلم في الكاستة التربية حيث يكون كبير في الكاستة التربية الكنيسة تطلبسا بيش الجنيتوري لقى دين رسقوما التربية سيني اللي هما يمنو انت ما تستاش تاتيش حاجة للتربية تيك مك انت ما تمنش وبروبيو داكنار الكنيسة تطلب بيش الجنيتوري يجدو المامودية تاخون والمامودية تانا نجدوها بدان الكليم اسمها فتيت اسمها وشيريني نات عليك يا كنتو من قليم الفيدي تاكم تنسبوا لستي اللي تلقوا فوقكم دان دمير داك التمير اللي احنا سمينا قبل افتكروا في المامودية تاكم اتشدوا لدنوب وستقروا الفيدي بجسو كريستو لي الفيدي تاع الكنيسيا اللي فيها تشكيكن يو تشكيكنا تاعكم سيرة تتعمد ويسيروا داو المستقسيات تجدو الدنوب بشتايسو هالسين تاولي تالا خاتجدو الدنوب خاتجخات انت الدنوب اللي ما تموش قديسة مش تبدأ تمر القديس خاتشات الدنوب تعدى انت شخط وما تكون لي وانت تيت ايفا نشخط الجنيتور ايدين يدو ايفا تجدو الار تاع الخزان باش الدنوب ما يحكمش فوقكم او هيك انا ما نستاش ما نتكلمش فوقها شنو الار تاع الخزان انا نحسب ام ار او هاد فيرامنت بازيك وتعرفوا شنو الارق تاع الخزان هو الجدبه والجدبه هي اللي انت تحسب لي فيرو ماشي طيب اللي انت تحسب الموتيف قديش هو طيب نورمال مش كل هات ليش مش كل هات يشك باولو هذا كم كان له اسبيرينس اللهم تشامبلو ناشي ناس من داك اللي تشامبلو سولتو تشاهد لي ايت ايت موت الو زاهر قد يعيش ويرقط مع البارتنر والقر هو مش كل خط قد يعملك أراه القر تخازن تساعدنا بيلك قد يعيلك لكل خط يعملها تستطع ملها تكي هكي تبادك هو القر مش هي الفريتا مش ديك الفريتا قدنا كم سمعنا داو كل سجوهول القديس داو الأخر فلترة تسان جوان تان تتكلم شال يك انت تيت لتاف الجسوء اما ما تسرفاش الكماندامنتي انك تيب هو ويك انت اتستقار فلو الرسponsابل تالي انت عندك في الكنيسيا لين اتراب اللي جسوء تاك لي هلا تاك انت اتيت ينا نجخات اما فيرو دال كلم اتنيدوخ قدم الكنيسيا في البرزنسة تا رسponsابلتا دا سك importanti او فرسي ينا منيش اتنيت الفريتا او كومبلي تجدو للشيطان لي ان ايو خير الدنوب لوم يودو لك وفادة توش كلمنا بالشيطان داك ما يزيستيش تعفو اللي داك نار ايت كل كلمة يا مقيوسة كل كلمة جاية من تراديزيوني عارفة تالكنيسيا تعرف شنتيت تشخط الخزن تشخط الشيطان تشخط الارق وقت اللي مبات انت تم من فالا المسير الله اللي بين الله اللي سبيرتو اسم او شنيدو متى نيدو لتمن تمن في سبيرتو سانتو في كنيسة مقارسة كاتوليكا في الشركة القديسين في المغفرة تدنوبيت في الأومة من المويت وفي الحياة ديم او انت تيت ايفا نمن في المغفرة تدنوبيت اميلك ما تقر تمن في الموت في الأومين الغاية تمن في الاترنتا انت اتسأل روات اللي انت اتتلوب دان كله وبتنادو
għal-parti tal-mamudija, jena nħob meta jsir il-mamudija, kista jkun ngħidu l-hom isma'. Kun dan iż-żmien daqsxejn kesa kista jkun ara. Għamilnu l-ftit misħun u ġibu l-ftit misħun qabel u nitfgħu ftit jiena ma rridx imbagħad erba' tim oħra iqum. Jikber dan iqalu xagħru neħelin tal-inkun fajtlu lill-makisaħ, tajjeb, ġifieri l-ilma ikun fieder ħafna. Għax hija l-mamudija propja. U qabel ma tjat il-mamudija, is-saċerdot isimgħu x'irġa' jgħid. Tridu intom? Li Emmanuel, per eżempju, ħansemmu Emmanuel. Jirċievi il-mamudija fil-fidi tal-Knisja li aħna l-koll flimkien magħkom għadna kemm stqarrejna. Stqarrejt il-fidi tiegħek, stqarrejt iċ-ċaħda tiegħek. Il-qawwa tat-tlamijiet. Sqarrejt. Mbagħad is-saċerdot kemm hi ħaġa sabiħa, hija waħda mill-emozzjoni ħafna. Taqbad dak l-ilma. Ew jiena nagħmlek, Emmanuel, jiena nagħmlek fl-isem tal-Missier u tal-Ispiritu Santu. Titfallu tliet darbiet, hekk dak l-ilma toqgħod tikollok xi tarbija vera minn żgħira. Jiena mbagħad inħobb ġermint hekk tajjeb nixxuttalhom bil-maktur u kemm nagħtihom bewsa bil-qalb dak il-ħin dawk it-trabi hekk. Imma dik il-bewsa issa mhux biss issa daħlu wkoll f'din il-ħajja tal-Knisja, f'din il-fidi. U hemm riti, dal-waqt nispiċċa ma rridx naħdilkom ħafna ħin, imma hemm riti sinifikattivi ħafna wara. Ħansemmi xi tnejn għax il-mamudija meta titkellem fuqha tant hemm xi tgħid. Il-libsa. Lotja tal-libsa. Kemm ħaġa sabiħa llum hekk issib il-kappillani jordnawlek jiena kont wieħed minn dawk li bdejt iddaħħar din il-libsa x'kejkna nagħmlu libsa x'kejkna u mbagħad nikdb xi ħadd issib xi ħadd iħidlek l-isem ta' Emmanuel pereżempju tajjeb u ġieli ngħid il-barrini ħossuhom gburi jekk ngħidlhom issa libsu hekk din il-libsa. Ibsu l-Kristu, ibda ħseb ħa Kristu. Imma raw il-kliem xi ngħid. Araw il-kliem. Emmanuel, etnu l-eżempju ta' insir tħol inġdijt u l-bist il-Kristu. Ix li din il-libsa bajda tkun għalik sinjal ta' d-dinjeta tijak. Jisimaw il-klim. Bil-għajnuna tal-kelma u l-eżempju ta' rabatek zomma fuqek blateba sal-ħajja ta' dejjem. L-eżempju u l-kelma ta' rabatek. Missier, it-tfal kibru 30 sena, 40 sena. Taf li għatfa dal-lek dik ir-responsabilta li inti ħadd. Biex inti twassalhom mal-ħajja ta' dejjem. Jekk inti qed tara xi ħaġa fil-fidi tiegħek m'għadix hemmhekk, għandna responsabilta nitkellmu hawn qiegħed ikun. Il-problema kbira tagħna. Qed nibżgħu nitkellmu. Qed nibżgħu ngħixu dan il-kliem. Dan il-kliem li aħna ħartna. Huwa qed itina l-qawwa bħala ġenituri biex ikunu nistgħu ngħixuh dan il-kliem. U mbagħad ngħaddu għax-xema. Jiena xi kultant nagħmilhom mistoqsija tgħidulhom aġġermenti x'hemm jagħti għall-missier u ngħidulhom ta' fuq għalfejn għatu għall-missier. U jitfixklu, ngħidulhom mhux bil-fors il-missier hekk lhom qed iżżomm it-tarbija. Ħalli għalli xi kultant inħanniet jippreferu żommu huma tajjeb imma dak il-naker kien għandni jidhom isma' ħanżommu postna daqsxejn. Il-ġenituri l-om trid iżżomm it-tarbija. Tajjeb. Ħudu d-dal ta' Kristu meta tkun xi darba fis-sajf. Min jaf minħabba l-fannijiet jew l-air-condition ġieli mallew jintfew ix-xemat u jiena ngħidilhom tibżgħu ma jimpurtax nerġgħu nixalgħu. Ma importanti li dak id-dawl ma jintefix. Jisimgħu il-kliem xi ngħid. Ġenituru parini. Dan id-dawl qed jiġi avdat f'idejkom biex tożżuh. Ħalli t-tarbija tagħkom imdawla minn Kristu ma tiqaf qatt li timxi bħala wlied id-dawla.
U tibqa' sal-aħħar sħiħa fil-fidi biex meta jiġi l-mulejt mur tiltaqa' miegħu mal-qaddisin kollha fis-sema. Qed jiġi avdat f'idejkom għandkom din responsabilità biex intom tkunu d-dawla. Id-dawl ta' Ġesù, id-dawl tal-verità, id-dawl tal-kmandamenti, id-dawl tas-sagramenti, li għandkom responsabilità, qed jiġi għafdat f'idejkom. F'idejkom. Ġenituru parenijiet. Nafu x'aħna nagħmlu fil-mamu dija. Kemm għandna bżonn nippreparaw mhux dakinhar, imma trid tippreparaw ħafna minn qabel bil-mod kif inti tgħix. U fej tasal il-mamudija? L-aħħar rid jispjega fej trid tasal il-mamudija. L-aħħar rid li jgħidulu l-effa ta' kemm huwa sabiħ. Dak is-sinjal tas-salib li s-saċerdot Jewdjakmu jagħmel fuq il-witna u fuq il-foma. Fuq il-witna. Biex tisma' l-kelma tal-Alla. Għax importanti il-bniedem jisma' l-kelma tal-Alla fil-Vanġelu mhux li smajna llum ma' Vanġeli u ħafna simili tal-Mamudija. Dan hu bni l-Ażiż li fih sib tal-axqa tiegħu jisimgħu lilu. Jisimgħu lilu. U s-sinjal tas-salib fuq il-fhom biex inti tistqar, biex inti tagħti xhieda. Hemm tittasal il-Mamudija. Ħaraw ħanaqra lkom eżattilment il-kliem. Sidna Ġesu Kristu li tal-smih li t-toroq u l-kelma lill-bikmin jagħti lilek, Emmanuel. Il-grazzja li m'għaddumx ma tkun tista' tisma' b'udnejk il-kelma tiegħu. Għax għal issa bħala tal-bija jkun qed jisma' żgur il-vuċi tal-hom min jaf kif jismagħha. U tilqaħħa u tistqar bil-fhom il-fidi tiegħek. Biex tfaħħar u sebbaħ lill-Alla il-Misser. Tuti. Din hija l-Mamudija. Semmejt il-kom ftit rit mli seħ fil-Mamudija, ma qed tindunaw li aħna xi kultant dak li ngħixu u dak li qed jingħad. Hemm żewġ realtajiet kompletament differenti. Imma jekk bdejna mal-ewwel il-Mamudija użajt l-esperjenza t-soqba. Kif ħankompli miexi? Ejja naf li għandna problemi kbar. Naf li għandna ġenituri mhumiex miż-żewġin bil-Knisja u jesqu trabi tagħhom biex jitagħmlu m'iniex qed ngħidilkom li jagħmlu ħażin. Għax it-tarbija m'għandix tort. Imma ma nieħlux ftit qoxortna. Meta aħna qegħdin ngħidu dak il-kliem li m'aħniex qed ngħixuh. Il-mistoqsija li sejjer nagħmel illum hija din. Inti tgħix il-Mamudija tiegħek. Għax jekk inti tagħmel so 20-25 sena sa 30 sena qatt ma tgħix il-Mamudija, m'intix ħa tgħix imbagħad għas-sir tom u missier. Nafu kemm importanti il-Mamudija. Nafu li tiftilna l-bieb għall-eternità sal-ħajja ta' dejjem. Nafu li aħna għandna responsabbli li ngħinu l-oħrajn. Jiex huwa l-Mamudija. Li ma nibżgħux nitkellmu, ngħidu l-verità. M'aħniex qegħdin nikkundannaw u niġġudikaw, aħna qegħdin nagħmu. Inwissu. Infakrek. B'ħafna ħlewwa, b'ħafna mħabba, bħalma kien jagħmel Ġesù, imma l-verità kien jgħidha. Irridu ngħiduha. Għax jekk nibżgħu ngħidu l-verità, jien noħob pjaċir xi ħadd jiġi fuqi. U jgħidli l-verità, jgħidli isma' Rej. Isma' Fader Rej, dik tagħmilix hekk. Hawnhekk għandi l-Kristin kollu tgħidli pereżempju, tajjeb. Iva issa bdejt il-qudisa qasit xek jgħid illum stess. Bdejt il-qudisa laqsit xek jgħid ixħal tajjeb il-mikrofon. Tela skużani, torti għajja, xie tittamel. Ma għad beċ illi wissitni. Biex dar boħra ma neġax namela. Qed tindunaw kemm għandna bżonn nifmu eżatt. Kellmuna fuq il-Mamudija. Jekk hemm xi mistoqsijiet jgħidulna wkoll. Inti tgħix il-Mamudija tiegħek. U mhux biss għalik. Imma twissil lill-oħrajn tiftħilhom għajnejhom. Ċemplunna għal dawk li jixtiequ jibgħatu SMS tistgħu tibgħatuna SMS fuq dak in-numru 7 9 3 7 3 6.
Sabasita. Fakrukom li meta ċemplu nħobb nfakkar ħafti daxejn dejjem qalqu l-volum ta' television, qalqu l-volum ta' television. Jien nagħmlukom da' sinjal biex inti xi kultant nindunaw mal-ewwel qalq l-volum ta' u ċempli u kellimna fuq it-telefon. Tgħux tħares li t-television għax il-ħin mhuwiex l-istess. Allura ikun hemm daqsxejn taħwit ħa nitkellmu hekk. Tajjeb, ċemplunna u naħdu pjaċir nisimgħu hekk niżġodda, kelmuna ġew żġodda u waqsmu. Tajjeb, deħlin it-telefonati m'iniex ħanħalikom għall-aħħar ta' Pawlu Marija sabwa tkellmu, imma ħanibdew mal-ewwel. Mami qegħdin nitkellmu? Hello. Yes? Jiena Fader. Inti, inti. Fader, ikel mela bera tat-terxin, ġieli ċempiċ. Iva. Ħanajla, jiena kun katifesta. Onestaqgħu mal-ommijiet u u dikida kelli discussion ma xi jerba ummijiet u hekk u da. U għalha li għax triduna bil-fors nagħmlu hom żgħar it-tfal babies. Għal mhux aħjar nagħmlu hom meta jkunu kbar, inti taqbel li jitgħamlu meta jkunu kbar, it-tfal jew żgħażha jew ikun min ikun, jitgħammet meta jkun kbir, flok jagħmlu hom babies żgħar. Qed tilha taf ilha titkellem hekk oħti. Qed tilha x'ma tafx jiġifieri l-mamudija. Et l-inti ma tafx li bil-mamudija aħna nsiru l-uliet adottivi ta' Kristu. Et la bil-mamudija kollox. Et la dek ma tafx qed titkellef għal dik it-tarbija inti meta tammida kbira. Et la għandha minn kif nitgħamlu nibdew nirċievu l-grazzi tal-la li nbieret sakemm jiġu biex immutu. Et la allura kif tanti tammed kbira. Għattira ħagġa sabiħa, ħna l-antikina, l-ewwel waħda jiena, l-mamma tiegħi, għamditni dikina stess, attwelin, filgħaxija mduna, kien għamduna filgħaxija stess, għala kemm kienu jħobbu għall-mamudija, għala kemm kienu jifhmu xi ġifieri l-mamudija. Allura taħseb inti li jiena għattira ħażin il-ġib sinjura. Nirringrazzjak u proset ta' programmi passajna lek. Mela. Thank you. L-ewwel net nirringrazzjak għax fakkartni f'ħaġa li nsejt ngħid. Kemm importanti inti semmejt fatt li mhux kulħadd konxju tiegħu. Inti taf meta hi l-ġurnata tal-mamudija tiegħek. U jiena qed ngħid tafu intom meta hi l-ġurnata tal-mamudija tagħkom. Meta inti tħadd parti mill-Knisja, meta inti xiet ħaġa waħda ma' Ġesu, meta inti sirt ulied adottiv għanuża l-istess klim tiegħek, kemm importanti nkunu nafu. Kunu għafu, ċekkja ftit araw. Jinti għajna f'meta jien fis-7 ta' Marzu. Tajjeb, fis-7 ta' Marzu jiena tammit ilu ftit, insomma, aħna ta' 60 u ġveru Pawlu ta' 60. Tajjeb, dik hija l-ġurnata meta inti bdej din il-mixja mal-imgħallem, b'mod iktar dirett. Iva, kien hemm wieħed teologu qalulu kienu jgħidulu dil-mistoqsijiet kien jgħidulhom u inti biex tagħtiha l-ħalib it-tifla tistennija tikber u mbagħad tgħidilha isma' is-saqsija mhux aħjar tgħidilha l-ħalib. Tiegħha il-mamudija. Imbagħad meta tikber ħadd iddeċidi veru. Ħajkun hemm mumenti għalhekk il-gris, mal-gris ma hija mumenti fejn inti ħadd terġa' jew tikkonferma dak li tawk il-ġenituri jew ma tikkonfermax. Għalhekk ngħidu l-konfermazzjoni, tajjeb, u ġifieri wieġib tajjeb ħafna. Mami qegħdin nitkellmu? Jena nista' nkellmek Fader Re. Tista' tkellem, yes, sejdli. Għalhekk Fader Re, l-għanet proċess għax ħadd gost, verament ħadd gost isimak tispjega il-mamudija. Id-domanda tiegħek kombinazzjoni kellha tkun preċiż bħal-intqabel għaliex ma nitsammux meta nkunu kbar jew inkella narġgħu nintamtu biex nikkonfermaw x'kien sar. Però nixtieq ngħidilek esperjenza ta' meta kellna l-ewwel tarbija aħna.
u ħadniħa għamidni għanata bitwar għamidna taċċi ta' festin u maħna kien għabibtaħna kien għemmisġidin Brother Hillary ta' Salesiani ta' Saving Middle School. Dan at one time, fħin minnom, nidir għal-kubtiħu għal talba fuq it-tifla. Meta għanka xaħlinna għanna l-tifla li għada kien taħmnit, jgħan tabernaklu mimlija bl-Spiritu Santu. U tant baħt moħħi u l-ċtaqt naqsama maħkom. Ekku, ekku. Grazzi ħafna, fadaj u proset. Ekku, ekku. U mhux biss l-Spiritu Santu inti għandek it-Trinità kollha. Fi il-missier fil-Mamudija ħa nitkellmu ftit sempliċi, ma biex nifhmu il-missier etern li huwa il-missier tal-univers kollu li t-tarbija qed jgħidilha kull mandi huwa tiegħek. Kull mandi huwa tiegħek. Ġesu li t-tarbija ħa jgħidilha dik it-tbatija li jiena ddejt. Dak id-demm qed inxardu fuqek. Bil-lingwaġġ ta' Santa Faustina dawk ir-raġġi li ħarġu mill-qalb tiegħi qed jinżlu fuqek dawn il-mumenti. U l-Ispiritu Santu mimli doni qed jinżel. Huwa l-Ispiritu li għad il-ħajja qed jinżel ukoll fit-tarbija. Kemm għandna fejn apprezzaw u nogħżu il-Mamudija. Grazzi ħafna tal-kumment tiegħek. Ma mi qegħdin nitkellmu? Joseph Grech jiena. Ejjina. Jiena noħu pjaċin narakom u mhux dejjem kont nista' naqbad. Illum qbad suġġett sabu ħafna l-Mamudija, jiena l-Mamudija tiegħi San Laurent fl-10 ta' Awwissu. Proset. Aw dik dejjem niftakara u. Inti dakinhar żgur ma ddejjaqx jagħmlulek ftit ilma frisk mhux hekk mhux il-mas. Mela mela fl-Ulju. U li t-tifel ammittu kienet il-ħnina divina, fiħna divina, fis-7 ta' Marzu miegħek. Ara. Għaw twilet fis-7 ta' Marzu u ammittu fiħna divina kien xi 2 ta' April imma. Saħġek, ammittu ara. U t-talba li tlab fuq it-tifel kienet mulej grazzi tal-li tajtuli u l-lum se nerġanti ulek u għamel bih dak li trid inti. U għamel jiena u l-mara, ġifri jom mit-tifel, nkunu kapaċi immexxuh kif tridna inti. U dik it-talba jiena dak il-ħinek ħassejta minn qalbi u nagħmilha u nipprova ngħixha kuljum. U kemm għandu żmien it-tifel issa? It-tifel għandu 5 u jiġifieri se jara 6 Marzu u Alla jbierek li hemm jiġu miegħi l-Knisja u l-adorazzjoni u l-ġimgħa tax-xahar. Kemm qed nieħu pjaċirek nisma' koppja żgħira. Kemm qed nieħu pjaċir. U jiena kbir jiena żdewwixna kbir. Ma jimportax, ma jimportax imma ħaġa sabiħa. Illa kemm ħaġa sabiħa. Aħna oħra dejjem nisimgħu l-programm tiegħek. Proset. Jiġifieri u proset tat-tagħlim illi talmu u nixtiequ niġu xi darba l-quddies. Mela le, bil-qalb kollha. Veru nixtieq. U proset. U ibqa' hawnhekk ħanaqralek it-talba waħda mit-talbiet verament żbieħ. Aħna xi kultant nibżgħu ngħiduha, ma hija talba tal-eżorċiżmu u dlik ta' qabel il-Mamudija li tingħad. Isma' ftit it-talba. Mulej Alla li tista' kollox li bagħat li l-ibnek il-waħdini tiegħek biex jeħles il-bniedem il-jasar tad-dnub u jagħtih il-ħelsien ta' wliet adottivi tiegħek. Blum il-ta' kollha nitolbok għal din it-tarbija. Inti taf kemm għad tiġġarrab bil-ġibdiet ta' din id-dinja u kemm għad ikollha titqabad kontra l-qer tax-xitan bil-qawwa tal-passjoni l-qawmin ta' ibnek. Eħlisha mis-seta' ta' dlamijiet u saħħaha bil-qawwa ta' Kristu. U ħarisha dejjem tul ħajjitha kollha. Bi Kristu sidna. Amen. Kemm hi sabiħa dik it-talba li tingħad eżattament qabel Mamudija, kemm huma talbtik u aħna nifhmu eżattament x'inhu jiġri kemm niġu għaliha l-Mamudija. Kemm hemm konsegwenzi negattivi għal fuq żewġ l-affarijiet l-ewwel nett meta aħna l-Mamudija ma nkunux nittraskurawha. U tieni meta aħna ma naħduwiex qed nitilfu d-deb. Grazzi ħafna l-mulej bierkek. Thank you very much. U proset tal-programm u xandru dat-talim għax dil-ġimgħa innutajt li hawn nuqqas ta' talim aħna l-insara nuqqas ta' talim il-mod kif
جسمي كومونيكاو بينيدرا فوق الفيسبوك فوق الشول هاتمو يفهم لمحبة الله كم كبيرة علينا أزاتي جراتي و بروسيس و نطلب عليكم جراتي يطلبوا علينا Paolo Maria, il-kommenti ta'kom għax inkella ħibqgħu deħlin it-telefonati u Kristin tiġbidli widnejja minn hemmhekk tgħidli isma' mhux ħaġa ħaġa għandek tnej bħal dawk ħadd ħallihom hemmhekk. Tajjeb, Paolo. Jien noħu gost nisma' kif qed inti koppji bħal mul-ħabib tagħna għadu kif ċempel. Ifakkarni Fader meta niftakar Fader Martin kien laxi prit tagħna l-gudja. Kien afdana bir-responsabilta li nippreparaw il-kopji għal mammu dija ta' wliedhom. Ovvjament kien jiġborhom xar niftakar. Meta konna niltaqgħu ma' kopji bħal daw kont tant uħu pjaċir. Il-problema qiegħda li jekk pereżempju kien ikonna sitti trabi, sitt kopji li ħaj jippreparawhom, l-ewwel mistoqsija li ovvjament tagħmel u li taħżdek li minn daw is-sitt kopji kien ikonna tnej jew tliet kopji li mhumiex miżewġin fil-Knisja l-ġenituri għal diversi raġunijiet minn jgħidlek għax ngħix magħha u minn issepara u qiegħed ma' oħra il-problema tas-soċjetà tagħna llum. Inti fil-bidu għedt x'responsabilità għandhom il-ġenituri waqt il-mammu dija għax huma jridu jkunu l-eżempju għal daw it-trabi. U aħna dak iż-żmien li konna nagħmlu dax-xogħol dik li konna nippruvaw ngħinuhom il daw il-ġenituri, jekk inti minn tixtejx u ma naqgħax aqqas fis-sagrament ta' żwieġ nisrani. U tista' għax hemm difuq. U tista' bdejna kont mhux hemm impediment qed nitkellmu. Jiġifieri koppja tiegħi xu flimkien ġubni u xebba. Sek kollox. U li mhuwiex ftit. U żgur. X'hed ir-raġuni li għadek ma naqgħax fis-sagrament ta' żwieġ u inti ġejt hawnhekk tagħmel tagħmel is-sagrament tal-mammu dija lil din it-tarbija. Kif inti di t-tarbija la tikber, kif ħadd ħares lejk? Dika l-aktar ħatra li kienet ittaqlek minn ma trid biex tagħmel preparazzjoni. U Marija kienet kummijak ukoll anke fis-sitwazzjoni. Marija, il-kummenti tiegħek. L-istess bħalma qiegħed jgħid Paul u kien jiddispjaċina ħafna x'ħin tara dawk it-trabi f'idej ġenituri li lanqas huma miż-żewġin. Imbagħad kemm ftit ranet biss wara kont inkun x'imkien u jgħidu tintaqa' ma' xi ħadd minnhom jekk tiftakarni, jgħidhom kemm inna li ntqajna xar u nofs, eħe nfridna ta'. Hemmhekk hija ħabsa ta' qalb kbira u mill inti għandek tarbija ġibta għal mammu dija u xej, 50. U kont ninnota li għax kien hemm mhux każ wieħed u tnej, kienu vera spissi daw il-każijiet li niltaqa' magħhom u jerġgħu isma' infridna spiċċa kollox hemm. Innota li mal-mammu dija kienu jkunu speċifiċi jgħidu li mal-mammu dija ma nafux ġara. U beda kollox jisfaxxa, kollox. Ġifieri x'taħseb Marija? Naħseb li tidni nkun ċara. Ma nafx. Inti. Jiena naħseb li inti meta inti qiegħed tgħix. Doppja faċċa. Fil-ħajja tad-dnub, għax inti tkun qiegħed tgħix fil-ħajja tad-dnub jien ġogħbini. Inti l-unika pożizzjoni fejn tista' tgħix ta' miż-żewġ huwa l-bejn miż-żewġin fil-Knisja. L-oħrajn huma kollha huma x'inhuma mhumiex aċċettati mill-mulej. Issa, jekk inti qiegħed tgħix f'dak l-istat, ma jistax ikun li tkun qiegħed fi grazzja tagħha. Issa, jekk m'intix qiegħed fi grazzja tagħha u inti mort tagħmel il din it-tarbija, sakemm inti ma ammettix għadek qiegħed fl-istess ton fl-istess ilma. Imma x'għal inti ħadd il din it-tarbija u ammetta, hemmhekk saret il-bidla. Mela inti di t-tarbija li jissa ħadet l-Spiritu Santu għada ta' sekk friska ġeja minn u jinnoċenti, mandi ġnubiet, inti qed iżżomm di t-tarbija ġo nofskom, dik id-dar fejn qed intgħixu, x'sa jiġri? Għandek it-tajjeb u l-ħażin, hemm taqbida. Jien għandu tajta, eżatt mal-mammu dija jgħidulek, ma nafux ġara. Interessanti.
interessanti ħafna dal-kumment qed nisimgħu għaliex inti għandek il-verità u l-gidba. Għalhekk semmejt dan huwa rit li jana semmejt dan mhux ċajta. Dan mhux tmur qed jiġifieri sejr jisimu qishekk ħanidu hekk meta inti tmur tieħu ġurament falz. Għandek ġur, tara, qed tgħix issa. Qed tgħid li inti qed tgħix hekk. Imma fil-fatt m'intix hekk. U qed tgħidha darba darbtejn tlieta fil-preżenza qed nieħu r-responsabilità, qed niċħad id-dnub, imma fil-fatt qed naqgħad id-dnub, qed tnejx fid-dnub. Kemm għandna bżonn ikunu ċari fuq din ir-realtà. Jiena naf li hija problema, imma ma jistax ikun ħaj nieħu l-eżempju il-karozzi fit-toroq. Hija tgħidli allura kulħadd jikser ir-regoli fadi. Mhux għalhekk għamilna l-kameras. Mhux għalhekk hemm ir-wardens, kulħadd qed joqgħod attent issa. Imma kieku ma sar xejn xara, kulħadd ikisser u jfarrak u ma jimpurta minn ħadd. Hekk spiċċajna. X'inhu r-reżultat? Meta aħna ftaħna l-bibien, x'inhu r-reżultat? Morna l-baħar. Hemm bżonn nerġgħu nixbdu rikni. Hemm bżonn min jemmen, hemm bżonn ikun sot, hemm bżonn min ikun ġenitur li ħajħod ir-responsabilità tal-mamudija jifhem x'responsabilità għandu quddiem Alla iċ-ċajta nitkellmu quddiem Alla. Alla ma jinsiex. Alla ma jinsiex ma' dak kollu li jkun qed jiġri. Aħna maniex qed nitkellmu fuq wajt fid-dnub, taf x'inti tagħmel, trid tersaq għall-mamudija, jiena maniex qed ngħid tersaq għax jiena qed ngħidlek għamel mill-aħjar, irranġa l-affarijiet. Ħuż minn tiegħek, għarf xi tfisser il-mamudija. Jekk inti għadek ma temminx fija biżejjed, fittex tkellem, ara. Imma prepara tajjeb. Ma min għandna fuq it-telefon? Ma qegħdin nitkellmu. Hello, father. Yes. Lejlek tajjeb l-għamil. Li? Ħanejlek, jien ċempiltlek biex nagħti opinjoni żgħira tiegħi. Mela le, fil-qab kollha. Qed titkellem fuq il-mamudija. Issa, jien naħsiba. Il-mamudija inti trid tagħmilha, inti tittejxha. Ma nafx jekk hux qed nitkellem tajjeb. Illa għaliex jien għandi esperjenza. Jien ġejt addossata, meta kelli dok is-sen tiegħu noqgħod tlieta. Issa, il-pajjiż u l-ġenituri bioloġiċi tiegħi għandhomi bir-reliġjon tagħhom, bir-reliġjon Ortodossa. Jien ġejt hawnhekk għandhomi intendi bil-Mamudija Kattolika. Però nammetti miegħek fader li jien għavolja ġejt m'għamda bil-Mamudija Kattolika qatt ma rajt l-atteġġament tal-Mamudija u tal-ħajja Kattolika. Minn dawk li ġew minn dawk li adottawni. Minn dawk li adottawni iva proprio. Għalhekk qed ngħidlek il-Mamudija inti trid tgħixha, jien il-Mamudija titħaqx bija dawn l-aħħar 8 snin qed ngħixha kemm inni li għammit lill-Azza binti. Kemm ħaġa sabiħa, verament ħaġa sabiħa. Ejdin, ejdin, għax di interessanti ħafna, ejdin, sinjura. U kemm ilha li kibret ejja ngħidu daw l-aħħar sentejn. U din l-aħħar sena kemm ilha li għamlet il-proċett għax ix-xahar id-dieħla ħadd talaq 8 snin għalhekk qed ngħidlek. Proċett. Iktar bis-saħħa tagħha qed ngħix il-Mamudija. Għax hi stess tallimni, issa jien kif kont qed nistenna fuq il-linja, bdejt nisma' il-Marija jekk min jistejra żball titkellem fuq il-għaliex ma tkunx miż-żewġa u tkun qed tgħix mal-partner tiegħek, ejja ngħidu partner. Jien dik l-esperjenza għexta.
ħalli għalli jista maħniċ neħxu fl-imkien, illa lix ħassajna li dakkin laħjar. Mod. Mod, eħe. Għanna nka kif tkelmeti biex jien ma nafix eżempju għazin it-tfal, pero weġġatni fuq kelma. Illa li xi qalet li daw ma naħsibx li qalitajek, pero jien ħassajt ek. Tkellem, tkellem, sinjura, nisma, tkellem. Li daw it-tfal li aħna namdu u ma nkun il-ġenituri ma jkunux miż-żewġin, kunu qed jgħixu frott id-dnub. Jew qed jgħixu fid-dnub. Dik weġġatni, illa li xjien għall-aħħar ma kienx il-partner tiegħi biex jreġa' mexjien ilejn Alla. U għall-aħħar ma kienx hu raġel isseparat. Għall-aħħar ma kienx dan ir-raġel għax jien kieku qiegħda sitt piedi taħt l-art. Nixtieq li Mela, ibqa' fuq il-linja, sinjur, ibqa' fuq il-linja, forsi ħan nitkellem ftit jien u mbagħad trid titkellem ftit Marija u hekk. Mela, aħna m'għandniex qed ngħidu li inti jiġifieri il-partner, aħna importanti wieħed jifhem eżattament x'inhu l-ħażin, x'inhu d-dnub. Ma jfissirx li inti għandek il-partner u qed tgħix fid-dnub, jiġifieri meta l-espressjoni tkun hekk, forsi aħna ma niċċarawiex. Mela, inti għandek il-partner, id-dnub isir minħabba is-sitt kmandament, jiġifieri li inti tkun qiegħed torqod ma' xi ħadd li mhux miż-żewweġ, mhux żewġek fil-Knisja. Hemmhekk inti ikun hemm id-dnub. Dak mhux jien qed nivvinta id-dnub, id-dnub qiegħed hemmhekk, jiġifieri għaliex dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Jiġifieri it-tnejn li jorqdu flimkien iridu jkunu miż-żewġin fil-Knisja. Dan huwa il-bażi ta' kollox. Issa meta qed tgħid l-espressjoni u tgħix fid-dnub ġifieri għandek il-partner hija jista' jkollok il-partner jkun qed jgħinek ħafna, intom tafu l-importanti li aħna biex nixu fil-grazzja tal-Alla jdu nagħmlu minn kollox biex hekk jista' jkun ma naqgħux fis-sitt kmandament, jiġifieri ma noqdux flimkien, tajjeb, hemmhekk hemm il-grazzja. Imma jekk jiena dik aqqas biss tadili minn moħħi u jiena aqqas biss ħadd parir, jiġifieri aqqas pruvajt nersaq lej saċerdot biex joprovi jifhimni u jmexxini u jakkumpanjani, tajjeb kif jispjega anke il-Papa Franġisku li inti titkellem, tittifhem, tittagħmel il-mixja. Dik hi wieħed irid joqgħod attent. Jiġifieri naħseb dik li kienet ridet tgħid Marija. Tajjeb, jiġifieri skużani jekk forsi aħna nieduha fil-qasir u jgħix fid-dnub, mhux jiġifieri għax inti għandek partner qed tgħix fid-dnub. Le, għandek il-partner qed tgħix fid-dnub jekk inti qiegħed torqod miegħu. Hemmhekk wieħed irid joqgħod attent. Tajjeb, u din sfortunatament illum tagħrif mhux kulħadd jagħmilha din. Kulħadd jagħmilha fader u fader, mela inti m'intix qiegħed fid-dinja. Kulħadd jagħmilha din. Ma dak huwa ħażin. Ma jfissirx għax kulħadd jagħmel ejja tajba. Ma jfissirx. Fimt nisa sinjura, x'qed ngħid? Tajjeb, jiġifieri nirtira aħna ma rridu nweġġgħu il-ħadd, aħna ngħinu, tajjeb. Jiġifieri mistoqsija oħra, fader. Mela li ngħidli. Ejli. Jiġifieri ejja nitkellmu hekk. Ħan saqsik il għaliex kif diġa għatlek it-tifla għandha 8 snin u issa tikber. Meta t-tifla saqsini għaliex ejja ngħidu kif issaqsili b'mod imma tniddejjaq ngħidha fuq it-television. Ħanejdilek bl-Ingliż kif istaqsili inti. Alright, issa kemm nifhimx bl-Ingliż tinterpretani ħieli Marija tgħux tikbir jew Pawlu. Ejli sinjura. Mela, why are you you ended not married with God? Issa meta staqsini din mistoqsija jien ngħidilha illa għaliex m'aħniex preparati biżejjed. Ma nafx jekk inkun x'qed inwiġibha tajjeb. Imma l-verità hija li inti ma tistax tiżewġu bil-Knisja għaliex hekk hu separat u m'għandux l-annullament, ma tistax tiżewġu u dak mhux ir-raġel tiegħek li ħoradu u mhux jimnaħ tiegħek, x'inti naħseb inti miżewġa wkoll?
Lej, minix. Ma konx mizzewġa, dikija, ma tistawx tkunu mizzewġin. Dikija, mistoqsija, dikija. Iġifiri, il-inti biex tizzewġ. Ma tistax, ħanilek, mux ħatifi majek, iġbinti ma tistax tifi majek, u laqqas ħatijdi lajek. Tajje, pero ħanniħu puntiħor minna ħatijak. Kemm ammirajtek, mit inti qed tgħid, waqt li jien qed nipprepara l-mamudija tat-tifla, inti għamilt erġajt għext il-mamudija tiegħek. Kemm importanti ti xi grazzja kbira għaliex araw f'daqsxejn kif Alla jaħdem. Għax Alla ħna xi kultant naħsbu, Alla inkollu jitfa' grazzja Alla voja jkun hemm ix-xewk, Alla voja jkun hemm it-taħwit, meta inti jkollok dik l-intenzjoni tajba bħalma kellek int. Mit inti qiegħed maffeċ fis-sitwazzjoni tgħid li ma jiena fader issa kif ħanoħroġ minnha di. Kont ma' dik il-mara issa qiegħed ma' di issa għandi dawk it-tfal issa. Eħe, hemm li imma is-sitwazzjoni kif inhi ħankun ċar. Jekk inti titfa' ħarsa tiegħek lej Ġesù vera, Ġesù ħajurik it-triq li inti għandek timxi minnha. Kema u inti għandejt minn din l-esperjenza. U l-mulej għaraf u għarfek li isma aħjar ma' raġel, ma' dak ir-raġel ma' tibqax, kien hemm momenti fejn aħjar u intom stess iddeċidejtu. U issa inti tista' tgħix bil-grazzi kollha li l-mulej jagħtik. Però sa mistoqsi joħra, skużani ħanħu fit-tul. Kemm qed taħanejlek qed tagħmilli eżami bes, eh? Però nixtieq li kolli. Ejdinna l-aħħar waħda, mela li? Ejdi, ejdinna mistoqsi, ejdi. Issa li jiena u missier it-tfal m'aħniex ngħixu flimkien. Jien xorta qed ngħix ġodnu. Laqgħa xejn, le. Mhux żwieġ? Mela, laqgħa xejn, mela. Inti importanti li inti tmur tqer id-nubiet, għax importanti id-nubiet li jkunu saru, inti importanti li tqerhom. Tajjeb, jiġifieri inti tissetilja l-affarijiet, tersaq lej Ġesù, jekk wieħed għadu ma qerx jiena nissuġġerixxi dejjem jagħmel qrara, u inti għandek il-bubin miftuħin tal-grazzji kollha tal-li mgħallem fuqek. Le m'intix qed tgħix fid-nub. Aħna xkuża l-espressjoni nużawha dik mifhumi ftit meta ngħix fid-nub, jiġifieri inti qed tgħix mhux skont l-10 kmandamenti. Inti kif qed tgħix issa bħalissa inti qed tiksel l-ebda wieħed mill-10 kmandamenti, veru sinjura. Ċari hekk tħossok aħjar. Bil-qatt kollha. Ta' kun imbieħ. Grazzi. Tajjeb, il-kummenti tagħkom forsi fuq din is-sinjura, Paolo. Dik qed esperjenza sabiħa ħafna ta' din il-mara. U fakkritni, f'esperjenza daqsxejn differenti imma simili. Kellha ħabib tiegħi kien jaħdem miegħi fi żmien. U kien miżewġ biċċi fil biss, ma kienx miżewġ bi-knisja u kellhom tifla. U di t-tifla kellha l-istess seta' kif qed tgħid is-sinjura ta' xi 8 snin, għamlet il-praċett. U ovvjament missiera mar magħha l-knisja il-ħatta wara biex titqarben. U niftakru jirrakkonta li tnej fil-ħodu kif intħallna x-xogħol. Għalli għamlet li mistoqsija t-tifla, għalli li vera ġabitni dar mal-ħajtek, lux saqsijiet. Għaltlu dad, għaltlu għaliex jiena tlajt mirċi fil-ġesu u inti le. U għalli għat għandak minn snin u ġabitni dar mal-ħajtek. Għax tistaġib it-tfal kemm jinnotaw. Mistoqsijiet, għadduna t-telefon number, Marija, mbagħad tistgħi xi ħaġa inti, ok? Mami qegħdin nitkellmu? Hello father. Yes? Elizabeth jien. Ejdenna Elizabeth. Jiena ngħix għall-mamudija. Jiena ħaġa nixtieq ngħid, jiena b'qajt imwaġġa kelli tifla minn ta' partner. U għaliex il-qattis għammida waħedha mhux mal-nies. Mhux Alla jiġġudika biss. Għaliex il-qattis it-tifla tiegħi tandet waħedha. X'inhi tifla mhux innoċenti min Alla ġibni fid-dinja? Jiena u l-partner tiegħi. Għaliex dik ma nistax nifhem jiena. Għaliex u mbagħad ngħid oħra jiena ġieli. Forsi qed ngħid ħażin. Sawa jiena
tafu kan intan darba mdi tifla meta mela 2005 ezzat kan li tifla tal partner 2006 metet l-ohra din inna jtan ura l-muleħa li l-ohra ikkatsi għandax għalli l-di mela l-għalli bil-mod eja ma naġlus sinjura eja ma naġlus naf li qed titkellem b'ħafna emozzjoni jekk fimtek sejwa ġifieri iż-żewġ tulidek inti mitulek. Le, iż-żaqdiet tal-partner twildet 2005 ħajja. Alright, alright. Meta kellha sena 2006 mitit li l-oħra. E mitit lek. U daħal tafraqsi li kassik għan il-mulej. Le, ħan. Mela, isma' nifti bil-mod, ma ejja ma naġlux. Ej, lele, ejja ma naġlux bil-mod. Il-mulej dejjem jiftħin najnejna. Il-mulej mimli. Kontra il-mulej, ta' naf li inti m'intix mul-mulej. Tajjeb kontra il-mulej. Però xi kultant dak li qalilna hu anke fl-iskrittura, il-pjanijiet tiegħi mhumiex il-pjanijiet tiegħkom. Tajjeb li wieħed meta jiġru dawn l-affarijiet imma inti mhux tgħid jekk Ġesù kastigani xewle, ma inti trid tagħmel l-eżami tal-kuxjenza tgħid imma jiena llum kif qiegħed ngħix. Qiegħed nipprova ngħix kif verament iridni Ġesù u naħseb dik hija l-mistoqsija li inti trid tagħmel. Tajjeb, minnaħa l-oħra inti għamilt mistoqsijiet li ma t-tifla tiegħi mela di differenti t-tifla tiegħi mill-oħrajn. Issa m'inhiex ħan jidħol, però issa m'inhiex ħan jidħol f'idej il-kappellan u anke jista' jkun hemm kien hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn dawk li jsiru mamudijiet regolari jitgħamdu mod ieħor għax hemm differenza. Jekk inti qed jgħixu l-mamudija vera, l-ġenituri qed jgħixu, hemm differenza mej inti għandek xi ħadd ieħor li huwa bil-partner għax mhux qed jgħix kif irid li m'għallem. Jiġifieri hija nkunu ftit ċari, hemm ftit differenza. Issa, però jiena m'inhiex ħan nidħol fiha. It-tarbija m'għandix, it-tarbija m'għandix taqsam, imma t-tarbija hemm differenza bej koppja li qed jgħixu fiż-żwieġ nisrani. U koppja li mhijiex hemm differenza baħar taqsam. Jiġifieri jien ngħiduha, mhux jiġifieri mhux it-tarbija, t-tarbija le. It-tarbija ħajkollha konsegwenzi jekk inti għandek ejja ngħidu koppja mhix miż-żewġa bil-Knisja. Differenti. Ma jistgħux jieħdu dik ir-responsabilità. Nista' jiena nixħad id-dnub meta jien stess jekk jiena qed nibqa' norqod mar-raġel tiegħi, mod. Tajjeb, jekk jiena nixtieq jiġifieri jekk jiena marriċ niżewġ bil-Knisja, għandi l-opportunità biex niżewġ fil-Knisja ma marriċ. Differenti. Mela inti hemm sitwazzjonijiet differenti. U għalhekk naħseb dak iż-żmien kien hemm anke dan il-ħsieb. Tajjeb, mhux kollha jiddependi mill-kappellan wieħed jara, tajjeb kien hemm struzzjonijiet mid-direttivi tal-Knisja kienu daqsxejn differenti, ġifier mhix ħan nidħol fiha, imma hemm bżonn iktar minn ngħidu t-tarbija ngħidu ħankun ftit realistiċi. Is-sitwazzjoni tiegħek hija differenti mis-sitwazzjoni ta' koppja li huma qegħdin jgħixu regolari. Qed ngħid tajjeb, veru. Dikki. Ejli. Darba t-tifel tiegħi għax jiena tlift it-tfal tar-raġel. All right. Tar-raġel tiegħek jew tal-partner? Propja, raġel tiegħek, propja dik li ta. Ejli, ejli daqsxejn, kif tlaħħaq magħhom dawn miskina? Ejli daqsxejn. Anke u jħobbhom, jiġifieri aħna mifrudin ingħaqad rubam miegħhom murat. All right, ora xillum ikollok wieħed tiegħek diġà jġennek aħseb wara tlieta u ieħor. Insomma. Ejli, ejli llum kibru, kemm għandhom żmien illum? Qatt nitfeter tiegħek. Il-laħwa, allura, veru kibru. Mela, ejli, Elizabeth. Darba tifel għalli, għalli ma dik mhux oħti, biex jiena qatlux ma kejt. Qobot lili, jekk hemm iżball ma lila li dik innoċenti. Ma tobot il-ħadd, ma kollx ngħidlu jobotni, ngħidlu fim is-sitwazzjoni, mela ngħidlu jobotni. Ta' minnoċenti. Illum il-ġurnata jċerpilla verde, ħeti verde, jo.
Tajjeb, tajjeb. Qed nindunaw qed iċemplu ħafna f'sitwazzjonijiet bħal dawn saqsu ħafna mistoqsijiet kemm importanti saqsu ja ħasra. Għaliex hawn ħafna sitwazzjonijiet ikunu qed jgħixu f'dan momenti mhux qed jisaq. Nirringrazzjak il-mulej tajjeb jitfa' grazzi speċjali fuqek. Kun imbir. Thank you. Issa Marija x'taq tgħidlek xi kumment le telefonati? Għandi ħafna kummenti, all right, mela ħana għaddija l-ewwel kumment. Father, għaliex it-qarbin sar ikun hawn ħafna uqrar ftit li xejn? U għaliex fl-omelija qatt ma jitħattu kemm hu ħażin li wieħed jitqarben bid-dnub il-mejjet. Forsi ħandu lej daw għax daw jisimgħu, daw jistgħu jkunu jafu iktar naħseb ħa nara xejn. Father, għaliex it-qarbin sar ikun hawn ħafna uqrar ftit li xejn u għaliex fl-omelija qatt ma jitħattu kemm hu ħażin li wieħed jitqarben bid-dnub il-mejjet. Marija. Qarbin ħafna u qrar ftit għax qegħdin niġu mqarqin qegħdin naħsbu li kollox huwa tajjeb. Kulma qegħdin nagħmlu ngħixu ħajja jien ngħidu f'sitwazzjonijiet irregolari, pereżempju m'aħniex miż-żewġin, qegħdin ngħixu flimkien. Iġu normali. Iġu normali, mhux kulħadd hekk ngħidu. Allura nista' nitla' nitqarben mhix problema hu. M'għandix inqer, jien ngħidu hekk, m'għandix inqer. U għaliex l-omelija ma jsemmux id-dnub il-mejjet, Pawlu. Jena, dal-kumment smajtu mant ħafna nis. Jisu il-saċerdot, jisu fl-omelija, jisu jiet juqot l-ura. Bix ma jġudikawx? Bix zgur ma jgħalaxiex kif nejdu bil-Malti fadi. Għax faċi taqlaħallu? Għax jekk issemmi l-infen taqlaħamot, jekk issemmi d-nub taqlaħamot. Jekk ma semmiħx taqlaħaw kol fuq da. Imma naħseb l-sujġett l-aktar favorit li sar fl-omeliji, l-ħmina. Alla ħanin, etna tuntendere kullħat tal-ġenna, nimmu vera xejn, nimmi vera xejn, għax il-Knisja tista tmur tagħmel referenza ċara fil-katekiżmu tal-Knisja jitkellem ċar, mu vera xejn. U l-esperjenza tal-qaddisin? U l-esperjenza. Qed nagħżu l ħfef triqu. Ok. Ma mi qegħdin nitkellmu? Hello Father Joyce. Ejdilna Joyce. Jiet l ewwel grazzi da dak il-witch jiex għall-għandek, Father. Witch jekk jiex għal. Dak għax għandi ħafna, isma, kieku tkun. Għandi ħafna dar f'wiċċi. Wara l-programm għajnejja taf kif jonu żiru, ejdenna ġos. Nisa xkun semajt, jina fil-prayer groups, kenna, unħan semija fil-ġit, kenna l-ġori ti sappjano l-lume dal-ġenna. Kienet et tismani? Iba, et nisimak. Kienet tajdinna li biex l-spirtu tal-na jinżel fina, minn ma mudija nuħduħ, jekk ma nħawduħ bħat sokkor, meta tagħmel il-kafe fit-sokkor, bit-sokkor, jekk ma tħawdux ma jiġix it-toma, u hekk hi l-mamudija. Però jiet ngħid fuqi, jiena ngħid grazzi tal-ikrah li kelli f'ħajti. Għala 72 sena fil-Christmas jiena. Għala jbinek. U 4 snin bil-kanser, sidri. Listen, Father, ngħid grazzi tal-ikrah li kelli fil-ħajja tiegħi. Għaliex permezz tal-ikrah, il-Ġesu tajt number one fil-ħajja tiegħi. L-ikrah mhux Alla tawli, per jiena tajtu lilu, u xewk ikrah li kelli, tani xewk lura, imma tawli wart, il-fjura, hija rose. U għalhekk ngħid grazzi Ġesu tal-imħabba li inti tħobna l-kol. U minn jien biex niġġudika. Meta jiena nressa subajja li ħadd ieħor kif ġieli għamiltu u forsi ġieli nagħmel, jiġu 10 miljun fuqi. Però m'għaliex noħodlok il-programm. Il-bambini kompli jbirikkom il-koll u dik il-ġmilta koppja li hemm hemmhekk, però kif dejjem ngħidlek Father. Darba morna tiġ flimkien kienu stidnuna dak il-koppja ma kellix ma' min għalli fuq il-medja ta' Father Rejħad qiegħda. Il-bambini kompli fatt ibbigħawlet bil-barka kollha kemm intom. Grazzi, grazzi ħafna. Grazzi lilkom. Ħaniħu spuntek minn din il-persuna verament mill-war, jiġifieri jekk intom waqt li qed tisimgħuna qed tħossu t-tuqol tax-xewk xi kultant mix-xewk. Meta nduru lejh, inti f'liema sitwazzjoni qiegħed. Tista' ħawwat kemm ħawwat fi xkilt u ħarbat. Ħa nitkellem b'mod pożittiv fuq l-ħnina ta' Ġesù.
meta ddur leh bis-serjetà. U din hija vera ħniena u tit t-esperjenza l-vera ħniena meta inti ddur leh. Tara x'inhu huma l-affarijiet li inti għandek bżonn tirranġa. U tirranġhom u tersaq leh. Il-grazzi fuqek. Enormi ħajkunu. Grazzi ħafna. Ħanaddi għall-mistoqsija. Qafsa taqra kbira dejjem ħadd li tliet tfal il-Knisja tagħmlu mużew laqgħat. Għallimnihom jitolbu, iżda wara li jalqu 18 abbandunaw kollox l-Knisja Alla ma jeżistix. Għalija huwa żewġi l-ikbar disgrazzja li ġratilna. Nitlob għalihom kuljum b'mod speċjali waqt il-konsagrazzjoni. Skużawni jekk forsi ma żammejt eżatt mas-suġġett, imma la jiżewġu. Se jagħmlu dawn. Ma jagħmlux il-wliedhom. Grazzi. Għandna żewġ realtajiet illum. Ir-realtà tal-familja u r-realtà ta' mbarra. Nafu li hemm barra. Il-ħażen kiber, kiber wisq. U xi kultant dak it-tajjeb li inti tkun tajtu, dik it-trobbija, dik l-imħabba. Meta jiġu hawn, jitfixklu. Imma jien ngħid taqtawx qalbkom. Iva. Jasal il-mument, ħan nitkellem hekk fuq it-tfal, jasal il-mument meta fil-bidu, meta kienu żgħar, inti tkellimhom fuq Alla. Meta jikbru, trid titkellem ma' Alla fuqhom u taftaħ. Ma' mi qegħdin nitkellmu? Hello. Yes? Proċess ta' programm. Ana għand taqsejt tliet mistoqsijiet. L-aċċa mandamenti ta' xejn qegħdin hemm għax komplejna komplejhom kitruhom. Ħadd ma jaqx huma issa. Meta taqsej tgħid fuq it-tarbija meta huma beda jitlob il-qaxejt. Alright? Il-parrina u l-parrinu qegħdin jgħixu flimkien, mhumiex miż-żewġin. Miż-żewġin imma mifrudin. Dawk jistgħu joqogħdu parriniet qegħdin. Jistgħu joqogħdu parriniet jew le. Hemm li mistoqsijiet l-oħra mbagħad tgħin wieġbek kollox bla. Jistgħu jitqarnu l-għawma qegħdin ma' xorxej? Le, ma naħsebx jiena. Istenna bil-mod, inti qed li fuq l-istess parrini qed tgħid? Mela l-parrini mhux qed jgħixu flimkien. Il-parrini mifrudi u qed jgħixu flimkien biex miżżewġin. Istenna, bil-mod, eġa spjega. Mela, il-parrini daw miżżewġin bil-Knisja? Imma mifrudi u qed infirdu minn mal-marra u r-raġel. U qed jgħixu ma' xi raġel ieħor ma' mar oħra? Ejwa. All right. Ok. Dawk jisal joqdu parrimiet jew le? Mela. Mela. Jiena ifimni. Ir-responsabilità hija din. Issa x'qed jiġri llum ħa ħalli f'idejn ir-responsabilità tal-awtoritajiet. Tajjeb, però jiena ħaneġa' nirreferi għar-rit. Tajjeb, ir-rit huwa ċar. Niċħat id-dnub. Iva niċdu, kif tista' tiġdu inti meta inti qiegħed tgħix mhux kif suppost. Iva jista' jkunu qegħdin jgħixu ma' partner jew ma' raġel ieħor, imma jekk mhux qegħdin jgħixu joqdu flimkien. Joqdu flimkien. Iġif inti taf li joqdu flimkien. All right. Issa dikom ba, jiena meċ, issa, jiena naħseb li irresponsabilta. Sfortunatament, jiena naħseb li l-lum tanti situazzjoni infirdet li meta ġejna biex nażlu minn huma l-parrijiet. Sibni għall-parrijiet kollha f'din is-sitwazzjoni, x'ħajġri? Tajjeb, x'ħajġri? Jiena ngħid, jiena issa dija l-opinjoni tiegħi. Mhijiex l-ideali u qed inħarbtu. Jiena ngħid għandna bżonn niġbdu ftit il-ħabel.
عشان نبريفيري من فلوك يكونوا اثنين يكون واحد ما هي يكون واحد طيب من الاثنين عشتنا انك الازمبيو احنا تانت انت وسمعتوني نتكلم فوق الازمبيو شي ازمبيو اتنامي ناتين مش مبعد بالفوز داو كيف يالو 15 سنة 16 سنة خايس يبوش احطو مريو يقضو مياو يك البارينيتو كل يعملوك مش دين البروبلما اللي عنا مين هيبدا يتكلم شارو ييت الفريتا مين طيب يك احنا هنا يينا هنا تي استروتسيوني شهاد تيهور يك يينا جيجا ييت صوب كيف نستاني ييت شهاد تيهور بش يكون دريت منو تسنيورا كل طب ما يسيبو شلت الفاميليا فادر كيف تفنتي اهيار ينا الوبينيوني تيه اهيار الدور فوق شهاد براني وطلع فادتي او ويش الفيد نسرانية كيف عندو يكون من اللي تالفاميليا اللي يكونوا الرسبت مانا دا كان يتكلم دون جورج الرسبت مانا شو سب الفورس اللي تنيت اللومي والمسيري او بالموت خلينا من الرسبت مان عندك ريسبونس والرسبت تا جيسو والرسبت لي الكنيسيا والرسبت لي الفيدي فينو عش داك خط ما يكلمك فوق والرسبت مان يكلموك ولين استستار بيا اما الكونسيكونسي هما انورمي لاخر مستقسية سينيورا ما انت بديتين l-assist da u fajam da tarbija jej ek u ek dakle li jej u dnejo no morru ma jibdaw xie ċemaw ta falsajn un bad e ja u namdu l-parti e ja morru un u ja morru un Sidiura, nirringrazzjak, inti irqat il-musmar fuq rasu għad ibqa t-tkellimna. Sewa qed u għaw l-isfortuna anke tan-nuqqas ta' tagħlim in-naħat tagħna u tal-verità u tar-responsabilità. Ma nistax naċċetta jiena. Għax min ħajaqbis għal Ġesu? Min ħajaqbis għal dik it-tarbija? Mhux bil-fors jekk aħna qegħdin noħolqu dan l-ambjent ġiġa zopp u mbagħad it-tarbija ġiġa ħankunu tfajni għall-baħar. Mux di li qed jiġri u nafu x'ġara f'dawn l-aħħar 20 sena konna qed nimxu b'dan il-mod. Kif spiċċajna? Iktar il-baħar. Għandna bżonn nerġgħu nibnu r-rigni u jiena qed indur lejkom intom responsabbli. Intom li ħafna minnkom responsabbli. Intom li anke qegħdin tgħidu f'dawn is-sitwazzjonijiet li forsi qed isemmu. Ħu l-opportunità. Irranġa l-affarijiet. Irranġa minn issa. Issa titterranġa din il-konverżjoni. Dan huwa żmien tħalli xalata. Tħalli xalata. Aħna qed nisimgħu kif qed isiru anke kif tiġi alla rida fuqek il-mewt. Għax imbagħad hemmhekk tara l-verità kif inhi. Imma mbagħad ma tistax tirranġa s-sitwazzjoni. Illum tista' irranġa. Sib saċerdot tal-affarijiet tiegħu. Li verament iħobb il-kelma tiegħu. Li ħajtik il-verità. Għax il-verità biss tħelsek. Grazzi ħafna. Ma mi qegħdin nitkellmu? Hello? Yes? Għandek il-volum tat-televixin mhix hawn. Trid titfih, sinjura. Għandek il-volum trid titfih. Għandek il-volum trid titfih. Ejdulhom ja ħasra, hemmhekk li qegħdin jirrispondu t-televixin, telefon, skużawn, ejdulhom li jniżlu t-telefon. Sinjura, ejdinna daqsxejn. Għadek ma baxxejtlux kollu, sinjura? Lena. Sadattant, ibqa fuq il-linja baxxu għafti, sa' kem dirranġa għan muġba. Ibqa fuq il-linja, sinjura. Imma mux ħanaqtawlek, għan irrispondi mistoqsija uħar. Why was Jesus baptized in the river of Jordan if he was already baptized when he was born and those are the other people who were being baptized in the video clip? Ovvjament dinja teologija kolla tal-mamudija ta' Ġesu. Ġesu meta tagħmel biex ngħidu hekk għammet il-dak l-ilma biex imbagħad dawk kollha li se jrid jitgħammdu jirċievu.
dik il-qawwa tal-ispiritu fiftit kliem biex nipprova nispjega. Ħan irriġġeb oħra sakemm naħseb tala il-volum tat-televixin kollu. Jiena naqbel li nisrani veru għandu jerġa' jiġġedded il-mamudija meta jkollu 18 sena. Dan jista' jkun ta' beneficju għal vokazzjonijiet. Inti qed tgħid għandi fuq konfermazzjoni, xi darba nagħmlu programm anke fuq il-Griżma. Għandha tkun 12-il sena, għandha tkun iktar, għandha tkun inqas, imma li qed jiġri huwa qed nagħmlu ħafna affarijiet fil-Knisja. Fosthom illum qed nitkellmu fuq il-mamudija m'aħniex nafu x'aħna nagħmlu. Jiena ma nafx kemm qed issir il-preparazzjoni f'din is-sitwazzjoni. Imma preparati għall-mamudija, l-ġenituri preparati. Marija, naħseb sta qed tgħid kumment għax inti bħala mara tkun taf minn xi xtaddi mara li twelli titgħid inha daqsxi. Hemmhekk hija l-ħasra li veru. Nintilfu. L-affarijiet. L-affarijiet materjali u x'an ilbes u minn se jkunu l-parrini u l-parti u x'an għamel parti. U l-COVID ħaddit li kollox. Dik iżjed u iżjed. Allura ma nagħmilx il-parti u ma nagħmilx il-mamudija. U vera l-ħasra x'aħna qegħdin nimmissjaw. Inti smajtek taqra r-rit, mux l-ewwel darba, smajtu kemm il-darba, imma kull darba li nisimgħu jaffaxxinani. Tantu sabiħ. Tantu qawwi. Jiġifieri, u minn niftakar meta għamilt l-binti, ma niftakar kollox, minn barra x'kien qed jgħid is-saċerdot. Kull ma niftakar dik il-biċċa fej għamilni l-assalib fuq moħħa li ħadna x-xema. U kienet qiegħda f'idej Paul għax ħal dak mill-blandun. Jiġifieri imma l-bqija ma niftakar xejn. Issejdu li daqsxejn, meta tfajtula l-ilma, naħseb ħadet gost għax tantu pjaċiet inħas il-tifla li għandkom veru, tajjeb. Baqgħet bil-vizzju. Baqgħet bil-vizzju, veru, veru, baqgħet bil-vizzju. Naħseb il-mamudija veru għamlitilha ħafna ġid. U kieku għamlit li ġid ħadu dik il-paċenzja toqgħod inkollu tħobb paċenzja bina u hekk. Mela, tiex tadilna il-dis-sinjura kien qed tistennina, Kristin. Mela. Ejdinna. Ejdinna, sinjura. Baxxejtlu issa? Issa. Ejdinna, yes. Ħar, kien problema. Kien problema. Differenti minn kulħadd. Jiena nkjam. Qed tismani? Qed nisimgħek. Jiena għandi 4 years. Aha. U għandi għandek tinqasam. Għax għandi t-tisa ta' fuq t-xem, rabbejt t-xem, kifel t-ċajin, la' jisċa, la' għak, la' il-dej muħu fil-mara, la' għandu għbib, kollox, la' għu fil-mara, għu fil-ċkun, imma, ma' jgħan t-tastis, meta kellu xie fil-ċibre, u għar fil-ċaħġa, u mux bux. U ma' xjala fil-dibja, biġi għajdi ħafna, il-farid ħafna smarġon fon. And għandek, hu paċenzja, hu paċenzja, sinjo, ma nistax nifmek, jiġifieri, hu paċenzja ma nistax nifmek. Minix qed nifhimak, jiġifieri, ma nistax nitkellem hekk. Tkellem daqsxejn bil-mod iktar u għidli mistoqsija ftit kliem, x'inhi eżatt. Tajjeb, għax naħseb ma fimtekx jienu naħseb laqas il-oħrajn ma fehmuk. Ejli. Nix tikkellni, nix tikkellni. Kif Jan tiffajiet, jiena, għandu l-4 years, ċer tiffajiet bil-bibja jgħidu, jima nafons, ma nafx rispondi, nista l-iskudej, forse nti tejlu u spiegħal diskurċaj tħiħu jgħandu. Paolo, fimċa ħagġa? Tiffajiet. Tiffajiet ta' 64, xini il-problema ta' tiffajiet? Ejli. Tiffajiet. Ma eġa ripeti skun skużani sinjura ma jista' jew qed immur minn widnejja jew ma nafx x'inhu jiġrili. Naħseb inti qed tkellem bil-mobile. Il-mobile kien. Naħseb li waslitlu l-battri u naħseb m'aħniex qegħdin nifhmuk. Tajjeb. Imma qed jaqta' jiċalu jitti jaqta' jew il-battri ċarġer huwa ftit. Le, il-mobile jekk jagħmel. Hekk jagħmel. Skużani sinjura, ta' nirringrazzjak fuq għandek id-dirett ċemplinna bid-dirett, ta'? All right. Ċemplinna bid-dirett minn fuq il-mobile, ta'? Forsi kien.
Bye, bless. Bye. Thank you, bye. La ma tifhimix naprezza nistani jdela qed nifhmek imma mhux qed nifhmek għax tajjeb. Ħanna ddim għall-ewwel mistoqsija oħra. Inselmulkom u grazzi dejjem tal-kelma talla li twaslilna twasluha kif inhi, Father Ray. Illum inħossok li tajtni ċanfira għax veru ma niftakax dak il-kliem li jingħat waqt il-mamudija. Veru rid sabiħ u ta' responsabilità lina l-ġenituru parrinu nanniet. Nitlob l-Alla li jaħfirli li forsi ma għexti l-mamudija kif kont obbligata li nagħmel bħala ġenituri u qudiem Alla grazzi itolbu għalija. Iva nitolbu ħafna għalik u narfu anke din responsabilità aħna dan huwa l-iskop. M'aħniex qegħdin hawnhekk biex naqtaw qalb xurxin, anzi biex nagħmulkom ħafna kuraġġ. Tajjeb aħna l-koll għaddejna mill-esperjenza, mill-esperjenza biex fejn il-Ġesù iktar iridu nfittxuh u la tfittex il-Ġesù tkun tixtieq taddih l-oħrajna. Tajjeb, u nħoss jiena qed nara kemm fil-Knisja qed nagħmlu ħafna affarijiet biex inkunu għamilnihom. Malli ma taħdimx hekk. Malli ma taħdimx hekk. Mhux dak li jidher, dak li hemm joħod. Kemm verament trid tagħmel it-tifel, kemm verament qed tipprepara, kemm verament moħħok qiegħed hemm. Mistoqsija? Telefonata oħra? Good evening. Jitbili naqbel maħafna li jena, li konsernajt fil-bidwa mekħarċem fil, għaxa jil ħafna fuq l-linja. Da, li nkħal paqa paħdi fili kien kamil darba għala li biex imorru nfittxu il-jum tal-mawdija taħna għan jitċelebraw iktar kważi mil-birdej taħna ġifiri. Tu għam xie għamlu l-kappellani morru s-sibu il-ġurnata tal-mamudija jgħidinna. Mux online il-lum ma l-ewe jgħamlu jgħilek. Ma nafx ma ta' da' ma somma t-għal. Insomma, mux mux kullum kien laqqas. Baba t-kellem għal-dinja kollu xiek. Bida, jgħal sabiħ vera il-vitt tal-mamudija t-sintan di tijem ma niftakrux. Laqqas jgħi ma niftakrux, baħna ma niftakrux. U t-għidna bħx konsernin s-saqtiku kon. Jek x-ismu ġifir għax taqra barra minn Malta, speċjalment li kon bertu jkunu blafin jo għaw ġifir ġast xirraw il-ċerċu s-za. U jek il-bu għal-dana bħala adulti. Dik jisa ġifir fil-kas dana ta' trabi, il-tammid ta' trabi, da jisa biex jikonfermaw il-fidi għal-ġenituri il-parini. Naturalment mi jittamet għadult, naħseb jistaxu għalli l-udiret, kun xek? Mela, xikultant meta jinti taqleb, ġifiri jgħanajdu forsi protestant, evangelik, eżjew ħaġa uħra, u għed irid jara xitkun eżattament u miflok terġa' tagħti il-mamudija tikkonferma fir-rit tal-fidi tagħna. Ġifiri, ma pereżempju xi ħadd ikun bla fidi xejn pereżempju u U s-sekkonsa jittamet l-ewwel darba li fil-mux fil-mux. Le, ovvjament, jekk bniedem ma jkun xamel il-mamudija, tajjeb, trid issir il-preparazzjoni u sir anke. Iva, le, ma fil-rit stess, jmien, l-istess huwa rit, ir-rit huwa tat-tfal u tal-kbar xorta. Iva, le, ma il-dan jisaqsuk, il-ġenitur il-da, temmen inti daw il-wedit tal-mamudija. Le, mbagħad ma jisaqsux il-ġenitur, mbagħad jisaqsu lilek. Xekko, jisaqsu lilek. Direttu għandna sitwazzjonijiet fejn illum qegħdin jiddeċidu biex jiġu biex jiżżewġu u jkunu għadhom laqas għamlu l-mamudija. Issa tista' timmaġina Marija qalet li anke s-sitwazzjoni tal-mamudija ġiġa moħħok ġiġa mimli bħafna affarijiet taħseb wara, mela inti għandek iż-żwieġ bil-preparazzjonijiet kollha tat-tix, tittagħmel ir-rit taż-żwieġ u tittagħmel il-mamudija u l-griżma. Tajjeb, ifhim f'dak il-każ ix-xort version tal-ita hija ħammorru. Tajjeb, jiġifieri veru ma nkunux nafu aħna x'aħna naw. Jistalmu lejjin qiegħda imma ħuti. Ejjew nimxu pass pass. U l-konsert u kolpe fuq għadha mistoqsijiet li kien hemm jew ma fin ċempe. Il-di tal-dina u
li jekk inti kważi ġara ma snaqgħa tinsemmu trabi ma nibagħhomx dik jew dak l-iskola ħallha li jażluma meta jikbru jew il-wilt inħallok jekk insaqsuhomx irridhom il-wilt jew le. Allora mhux li sab ħaġa fil-mhux hekk. U inti fimhemm tifhem ta' 12-il sena. Ħassa sieħtir, xikultant illum laqas 20 sena ma jkunu qed jirraġunam ħafna ħjan minna ta' imma mhix qed ngħid li mhu speċjali fl-esperjenza tal-ħajja, l-esperjenza tal-fil. Proċess il-Pawl Marija sama sena tajba kulħadd li tinaqbel kważi dejjem kważi. Nirringrazzjawk ta' kollox, ta' kun imbirka, ta' mulej biek. Grazzi ħafna, grazzi ħafna. U hekk hawn mistoqsija ħanbidilha ftita x'jista' jkun li hija. Mistoqsija li tista' tkun daqsxejn naħseb tista' tkun qed wieħed jiġġudika. Fader, ma taħsibx li dan it-taħwit li qed jgħixu fih u dovut għal mod kif qed timxi l-Knisja? Jiena naħseb li l-Knisja mhux qed tkun ċara. Ħan kun ċar. Naħseb il-Knisja l-abjad mhux qed tgħidlu abjad. U l-iswet mhux qed tgħidlu iswet. Din hija x'qed naħseb jien qed nitkellem bil-fatti anke fuq il-Mamudija. Tajjeb, jiġifieri il-Mamudija qed narmuha. Jien hekk inħoss. Il-Mamudija tant hija xi ħaġa prezzjuża inti qed tarmiha. Ħandur forsi lejn Marija u Pawlu ma nafx hekk jaqblux ma' din mistoqsija li jien għamilt mal-mod kif irrispondejt, jiġifieri jista' jagħti l-każ li din is-sitwazzjoni hija dovut tal-mod kif qed timxi l-Knisja llum? Marija. Naħseb li iva. Ħanajdek mhix b'mod dirett imma b'mod sit indirett. Għax inti jkollok persuni li jgħidulek. Iva vera ta' ibni pereżempju Mariqer inti qed tgħidli li qiegħed jista' jkun li qed jagħmel bnub meta qed jgħix dik it-tip ta' ħajja, imma da Mariqer U s-saċardot ma għallu xej. Taħla soluzzjoni ma xej. Ġifieri, iġib dil-persuna li ma tkunx daqs, tkun inċerta, tgħidlek imma qed jagħmel tajjeb mhux inti qed tgħidli li dak huwa dnub. Għax Mariqer u s-saċardot taħla soluzzjoni u birku, min qed jgħid it-tajjeb, min qed jgħid il-ħażin. Allura jkun hemm dal-ħafna u fejn jkun hemm speċjali fejn ma jkun hemm ħadd li jgħid il-verità, jikxef il-verità eżatta, inti ħajkollok ħafna dubji u ħafna il-bniedem jekk irid jirreferi għand saċerdot biex is-saċerdot jgħidlu iva qed tagħmel ħażin jew qed tagħmel tajjeb. U hemmhekk qisu l-bniedem jaċċetta dik is-sitwazzjoni. Issa, jiġifieri intom bħala saċerdoti għandkom responsabilità enormi. Għax intom fuq li tgħidu intom ben fatt. Għax aħna ma nefhmux, ma nafux taskom, allura jkollna naslu nersu lejkom din hija sitwazzjoni tajba mhijiex, issa jekk intom tgħidulna tajba jew tgħaddi, aħna ngħidu all right, għandi l-go ahead. Dak li qed jiġri. Pawlu. Jina dal kif qed titkellmu, qed fakkarni dik il-mistoqsija ta' ftit ilu ta' tqarbin li kulħadd qed jitqarben mingħajr ma jqer. Il-Knisja ma tafx għandi li qed jiġri. Jekk għen idu kappillan qed imexxi raħal, ma jafx li fil-Knisja tiegħu il-qrar huwa bil-waħdiet u tqarbin huwa ferm aktar mill-qrar li qed isir. Nafu biha s-sitwazzjoni. Issa inti ftit ilu għamilt l-mistoqsija fuq għamelija. Allura l-istess saċerdoti u l-istess kappillani. Għalfejn fl-għamelija ma jiġbdux l-attenzjoni tan-nies li biex titqarben titkun fi grazzja tal-Alla, titkun qed tgħix fi grazzja tal-Alla. Għalfejn ma jiġbdux l-attenzjoni li x'in ir-raġuni li l-qrar spiċċa. Waqaf vera f'livell jiena bħalma ta' finti aħna nindunaw. Aħna mill-knejjes nindunaw. Jekk inti jkollok knisja nies tilha titqarben, kif jista' jkun is-sagristija vojta? Ma nassib li kulħadd sar qaddis jiena. Nistgħu ġibha jien. Mela. Imma ngħid ngħidu punti ħor żgħir Paul, punti qal, żgħir ħafna. Għandek ħafna qegħdin iqerru mal-kurċifiss qegħdin jgħidu. Nixtieq inkun naf minnu dal-kurċifiss jiena.
Mela, għani provamu ġeb del mistoqsija. Ara, jena naħseb li il-saċerdot minnu nifsu ġement huwa raġel tajjeb. Iħobb in-nies. Jiġifieri jixtieq jgħin verament in-nies. U minnu nifsu ma jkunx irid iweġġa' lin-nies. Ma jkunx irid iweġġa' lin-nies. Allura xi kultant jiġi f'sitwazzjoni li dak li jitolbuh ġerment jagħtihulhom. Biex in-nies jagħtihom dak li verament jixtiequ. Il-problema hija hawn. Inti bħala saċerdot trid tħobb in-nies. Imma qabel in-nies trid tħobb il-Ġesu. Il-Ġesu jiġi l-ewwel qabel kollox. Il-Ġesu trid tkun tafu. Għax huwa Ġesu li jaraf eżattament u jaf x'eżattament x'hemm bżonn il-ġid tan-nies. U xi kultant għall-ġid tan-nies trid tkun ċar, trid tkun ftit jiebes, trid turihom il-verità b'ħafna ħlewwa u b'ħafna ħlewwa u b'ħafna mħabba, imma trid turihom din il-verità isma' din it-triq li inti miexi di mhijiex tajba. Di miex qed tgħinek. Di qed talaqlek il-bieb għall-grazzi ta' Alla. U għaw xi kultant aħna is-saċerdoti nitfixku l-ftit. Għax aħna s-saċerdoti mhux biss għandna l-kelma, ma għandna l-qawwa. Għandna l-qawwa tal-grazzja. Dik il-qawwa tal-grazzja dik tiddependi ħafna jekk jiena qed ngħix il-Ministeru tiegħi qed nisma' verament il-Ġesu qed imbaxxi rasi għalih u qed nagħti lin-nies dak li verament Ġesu għalilna fil-Vanġelu. Dak li l-Knisja fi tradizzjoni tagħha għaltilna. U għandek il-qawwa u hemmhekk tiġi kollox. U xi kultant is-saċerdot ikun għadu ma sperjenzax dik il-qawwa. Għax meta tesperjenzahom mbagħad inti toqgħod ħafna attent biex in-nies tgħidilhom il-verità. Ma titħax bihom. Ma nafx hekk taqblux miegħi, imma jien hekk naħseb. Jiena qed inġib paragun fadi miss bejn saċerdot u t-tabib. Meta xi ħadd imur għand it-tabib u t-tabib ma jkollux aħbar sabiħa għal-pazjent, it-tabib ma jgħidx isma' ħan tiħleħ fef aħbar u ngħidlu. U jew għandek xejn. M'għandek xejn kun kun imbierek mhux ħajlek kun imbierek imma. Ħares jagħmilek. Dik dak huwa l-periklu meta s-saċerdot ma juriex il-verità lil min ikun qed quddiemu. Ma qegħdin nitkellmu? Hello. Yes? Kammili fuq il-li ħabib. Ħalek, nisqin kellhom għall-Marija. Mela le? Fuq il-programma ma qbad biex bidu lehet. Ora. Fuq il-Mahmudija u xtet. Iva, iva, fuq il-Mahmudija. Sfajt il-Marija tgħid, il-Marija. U ridet tagħmellek kellha suġġerament jew kelma biex. U qed ħadet peress minn għandek hekk tgħid il-verità. Marija m'għandix għal fejn toqgħod tibda tgħid il-verità. Marija, kubbot, il-kelma tagħha ma tibbiddel għal ħadd. Id-dlam u d-dawl ma jgħodux flimkien. Ma nisux għandu ġissidien. Ma nisux għandu ġissidien. Alla wieħed hemm. Sidna Ġesu Kristu. U fejn joqgħod Ġesu Kristu ma joqgħod ħadd. U toqgħod tibda. Il-problema. Tkun informata li jien tinformata. Daqs kulħadd għax il-kelma tagħha miktuba fl-isfel fuq l-abjad. U m'għandix hemm fejn toqgħod tibża titkellem il-verità. Ġesu meta qalulu mulej. Kolla qed idilqu, għal tużu intom ukoll. Ma qed tibdel il-kelma, il-kelma ma titbiddel għal ħadd. Il-kelma qed hemm biex tbiddel lilna li l-ewwel wieħed. Il-problema li għal ħadd però l-verità. U l-ħabba jmorru flimkien. U ma tistax tifridu minn xulxin u minn ħobb jgħid il-verità. Għadu attenti, jiena naqbel ħafna
li tegħu l-verità u l-kelma tella t-tipprovoġ bidluwa, daħan id-deg, għek t-tkoll ġogazin, ġogazin, għam l-istatut, għam minnu responsabli, u jekk inti tikser waħed minn dawk l-affarijiet, għam l-responsabli, speċjalment għal il-segretarju, jgħidulek u jgħal l-istatut. U ma jipprovax jibdel l-istatut ħabba fik. Għattifinu Marija, fuq il-ġenituri u fuq il-parini, jien, opinjoni tiegħi, ma naċċetta qatt li dawn mhumiex talla u jidħlu jagħmluhom li dan fis-sebs Jesu Kristu kif jistajbu nak inti għandek mill-petiment tiegħek ġiġa qed fil-ħasib. Kif tista' tistituzzjoni llum jidher eżempju tajjeb meta qed fidnu. Fidnub, għak intom għadin. Tkun mara. Bħala raġel u mara mizzawġi, daqstilu mizzawġi. Intom għadin fidnub. Jittispeċina, dik il-kelma talla, mux kelma ti u ta Marija. Marija, għosde għad il-kelma, il-verita għabiballa. U ma tistaj toġob il-bniedem, u toġob l-alla, għad il-bniedem il-kelma talla miktuba, għad l-itam il-bibja miktuba, għad l-itam il-nies miktuba, għad l-istad dinja, għad l-ut u għad kristjan. Dik importanti, importantissima dik, għax għalla indirizza dawk it-tleta min-nies. U dak li hu miktuba l-lut u għall-lut, dak li hu miktuba d-dinja, imma meta miktuba l-Knisja, il-Knisja li toqgħod attenta, x'għandha responsabilità kbira l-Knisja, u palma għal il-qassis qal li dlaw qed jikber ħafna qed jikber imma xi Knisja raqdet. Raqet ma ngħidlikx mietet. Hemm bżonn il-Knisja tqum u ma toqgħodx idea mill-konsegwenzi li jistux ikontriha. Tinsawx x'għalna Ġesu, jien ma kom sa l-aħħar, hekk jo qumu li rufen kollha tal-infern ma jelbuwiex żommu dik għadkom. Grazzi ħafna, darb'oħra jamana u hekk inti alla jbierek dan. Għanejlek għandi kum ħadaq xejn kafe tajjeb. It-tweġiba tagħna hija din. Dik hija kum. Illi il-verità ngħiduha. Imma rridu noqogħdu ħafna ħafna attenti biex ħadd ma jweġġa'. Eh, ma jidhirx iweġġa'. Mara jiġik is-sinjura kien hemm waħda minnhom qalet weġġajni għax għedna għax jiena għedt illi qed jgħixu fid-dnub. Imma ma jkunix il-ħin twil biżejjed sabiex nispjegaw biżejjed meta għedna qed tgħix fid-dnub. Ovvjament, la tkun qiegħed tikser is-sitt kmandament qiegħed fid-dnub u bqajt tiksru dejjem ġim xi ħaġa mort sraqt iddispjaċiku daqshekk qiegħed tgħix fid-dnub. Grazzi ħafna. Qalt li biex moqgħodx naqbeż fin-nofs nobdija wkollu. Mela, ma mi qegħdin nitkellmu? Hello, Father Ray? Yes. Aha. Jiena proset tal-programm l-ewwel ħaġa. Jiena għandi 72 sena. Qed tismani. Qed nisimgħek ċar, ħafna. Jiena għandi 72 sena u kważi inni miż-żewġ 50 sena. Dan il-kliem li qed tgħid inti fil-Mahmudija u għandi ġiex titfal. Qasqat ma smajthom? U meta qalulu lejjej il-qasij, qas biss tajt kasu dan il-kliem. Illum, jien li naqra l-Bibja u nofx responsabilta tiegħi, meta bdejt taqra x'inti, kemm rajtu ċar u x'responsabilta għandi jiena. Eżatt, vera. Jiġifieri dan, inti llum għamil biċċa xogħol tajba tkellem fuq dan ir-rit u nixtieqek titkellem iktar, ir-rit kollu, ħalli min jidħol vera u jkun sejjer bit-tarbija tiegħu ikun jaf għax x'iex dieħel. Eżatt. Għax illum jien qed nifhmu għax naqra l-Bibja u sibt il-mulej rafani minn xari wara dan iż-żmien kollu. Imma qabel meta kont mort iż-żewġ, bl-ikbar ħsieb ta' dan il-kliem li għadt inti. Minnaħa l-oħra biex inkun fair il-kappillani huma responsabbli biex dawn kollha li ħajjieħdu ġifieri jagħtu l-Mahmudija li t-tfal it-trabi tagħhom jagħmlu laqgħa ta' preparazzjoni fir-realtà laqgħa waħda
كيف تista تكون تسبق احنا عندنا بلو بروجرامز خيخ بخديسكوسيوني وتنسيش لي عرفنا منا مش اتجنبلو ادوم كيف ولدو اجداو كيكونوا مخهم لا ازرونا يعرفوا في ايدينا طيب عليك امبورتانت لي دان الريت احنا اللي راح لي بورتونيتا باش مو سبيشالي انتم من نانيت ودوك لي دي سماو متى يكون كوم اطفال تاعكم اطفال تاع اطفال سيرين تامدو ما الاول او قبل انك في تروبيا جيفي انك في تالا طيب انتو يبدو يبريباراو ازاتامين شي تفسر اسمع هتامي دا في الكنيسيا شي تفسر في المامودية تافو شي جراتسي كبار ام مكتوب اه نتكلمو فوق الجراتسي تا هلا لي هلا اتيتفا فوقنا فوق اترابي تانا ومتا ما نتشفي ومش كيف سو بوست ام كونسيقوينسي كبار هو لك الكونسيقوينسي الكونسيقوينس اللي قدنيشو بخلصة الفيدي ما ريتاش ينها تلمامودية من ام تتبدا كلش يك المامودية هنا جيجات فاينيها مرا تفاينيها تفاينيها بلا دوتش عندي بدينا بتصبي فوق الفيدي تانا باولو شا يشتاقي شاجا ما ليت يايدا السنيور دربا من المستقسية هنا اللي هي ساشردوت لي انسوما كابلا بروبيا مت مش ساشردوت و اتلو وقتا اللي كورزيتا اتلو شين الراجوني لي certo coppie li tarom ma tanci andom xeġġa li sagramental mamudija اتلو تستطاعد لي شين الرجوني بروبيو اللي داو يبرزنتاو دي التربية المامودية رسبوستا حزدتني اللي عنا نمرو تا جنتوري اللي قدن يامدو تفال تاخهم سمبليشمنت بيش يكون يستو يرجستراوهم في السكاير تا الكنيسة رسبوستا اللي فيرا حزدتني انا حزدتني تا فيرا تايف نرينجا خنايدك شي حاجة ترى يينا يينا دا كل سنين ما كانوش يعملوا لنا لها شيء شيء و كنت مهم ما عمدتهم يجي فيري خان خان كون سنشير باش تايت عمدتهم هاي كان الكليم اللي قتايت انتي ما كنش نعرفو شيء اللوم اتنر زاتش رسبونسابلتاين ترى مبات من باندا لغا هو طيب خفنا لي كنيس يتعمل خان ما تعمل انتي الشاندرو دان خلي انك داو الزازق اللي يتزوجو يتمو فا الشانديش رسponsabilتا عندهم ليلو ليدهم ومو سبيشالي انتو من ناني تاش دانا الفوزي كتار يسمع من ناني اللي فروبا نايدين ما انتي عالت وقتا تا والبروفايد مش ينا انا افدي بالجسور للمرا كين التوخسف القديس والدوم وتعلمو باشي ما كنت ناتيكاس Taj, nirringrazzjawk ħafna tal-kummenti tiegħek il-muri birkek u l-birkek sewa. Hekk għandi mistoqsija nixtieq nara ftit, fadel nixtieq parir minn għandek. Jekk jogħġbok fuq ħaġa li verament vera tinkwitani, jiena u l-partner interessanti din. Jiena u l-partner tiegħi iltqajna daqs xejn kbar fl-età. Ilna 12-il sena u ġuvni u jiena xebba. Spiss ngħidlu biex niżżewġu imma hu ma jridx u jgħix miegħi. Aħna qegħdin fid-dnub, grazzi ħafna fil-waqt li nitolbok titlob għalina. Mela. Ejjew nieħdu ftit l-affarijiet kif suppost. Mela. L-għaqda ta' bejn tnejn trid tasal fi żwieġ. Fi żwieġ nisrani. Jekk jiena rrid nimxi fuq kif iridni Ġesu. Dik hija relazzjoni. Jekk jiena rrid nimxi kif iridni Ġesu, laqta ta' bejn tnejn, żgħar, kbar, tajjeb, hija biex jiena ninaqas flimkien fi żwieġ. Issa. Fil-Knisja. Dik hija t-triq li jridna Ġesu. Hemm it-triq tad-dinja. It-triq tad-dinja hija li inti sibt kompan, li inti tista' torqod magħha, li inti ma twaġġal ħadd li inti ximxi b'din it-triq. Dawn it-tnejn ma jmorrux flimkien. Inti trid tieħu deċiżjoni tgħid jiena ħa nimxi fi triq ta' Ġesu min irid jimxi warajja ċitx ħadd lilu nnifsu jerfa' salibu jimxi warajja. Ġesu, tajjeb, fl-Evanġelu ta' San Matteo jgħid inti trid tibni darek fuq il-blat jew fuq ir-ramel. Tajjeb, kull min jisma klimi u jagħmel dak li qed ngħidlu jien huwa dħal dak il-bniedem li jibni daru fuq il-blat. Ġew il-widien, m'għamlulu xejn, jekk nibni fuq ir-ramel, fuq l-emozzjonijiet,
fuq il-ġibni ta' dinja, kif ti taħseb għad-dinja, meta jiġi l-widien, u tafu meta jiġi l-widien, fil-mewt. Id-deċiżjoni hija ċara. Jiena l-parir huwa ċar li nagħti. Inti xi trid, Sinjora? Tgħix ma' dan ir-raġel biex tkun qed tgħix? Jekk dan ir-raġel ma jgħixx iżewweġ, għalfejn qiegħda miegħu? U xi tfisser tgħix miegħu? Mela nsejna li fil-Knisja biex tgħix miegħu ti tkun fis-sagrament ta' żwieġ. Jekk dan ma jridx, naf li hija deċiżjoni jibsa, però ħanejlek intqajt ma' diversi nies. U ħankun ċar. U jgħidu li fader ma dana irid jgħix miegħi biex. Fimtuni intom għaliex. U meta tkun ħadet id-deċiżjoni veru tkun jibsa x'inti hekk tkun ilek snin, illum anke jkollok kelb. Ikun ilek sentej miegħek u jimradlek u jmutlek, wkoll tħossu. Aħseb wara raġel ta' jiġri mhix qed ngħidu li din hija aktar ħaġa deċiżjoni faċli tiesuq għalinna. Jekk trid timxi warajja, titiċħad lilek innifsek terfa salibek u timxi warajja. Is-sitwazzjoni tiegħek, Sinjura, mhijiex tiegħek hawn ħafna bħalek. Però ħadd ma qed jitkellem ċar. Inti darek fuq xiex tittibniha. Fuq il-blat jew fuq ir-ramel. Id-deċiżjoni qed toħodha issa, tgħidx għadha issa. Trid tieħu deċiżjoni? Hu parir ċar għax inti ma smajt id-dettalji tiegħek, hu parir ċar. U mbagħad hemm deċiżjoni oħra kif ħadd twassala lid-deċiżjoni. Jiena naħseb fuq din il-ħaġa m'għandix dubju ċar. Tajjeb? Ġesu huwa ċar ħafna. U s-sitt kmandament noqogħdu attenti, is-sitt kmandament huwa s-sitt kmandament. Ma nilabux bih. Dak qiegħed hemmhekk l-għaqda sesswali flimkien hija għal miż-żewġin fil-Knisja. Bis-sakrament. Ċar. Mami qegħdin nitkellmu? Partenero? Yes? Jiena Doris Saliba. Ejli Doris. Għalli fala, jiena għandim 4 years. Alright, inti ċempiltinna issa fuq il-linja qed tinstama' aħjar. Ejli Sinjura? Il-linja aħna ma kitx xarba. Għandu problema. Għandi tisa 47. Aha. U jispiegħali fuq id-dibja, għandu ċertu s-sajjed, għalli ċuċu ġesu t-tenet ta' kid-dibluzju, ma ġesu ma kiex jaffollu, ġesu ma kiex tużaluhu, il-sajjed fi ma kux għaf rispondi għum fara, l-għor n-għedġi fuqjer, u trabbet religjon, kena imxat jista jgħin u fkir, Mela li, mela li, hemm dak il-telefon number araħ dak l-SMS iktbu 7937386 u għidlu. Imma meta tmur fuq il-television ħatara l-SMS. Ħatara mobile number. Ħara dak il-telefon, jew nkellem dak il-telefon number, tajjeb itnejli huma. U jew iċemplinna jew jabatinna messaġġ u aħna inkellmuh ftit. Toqgħod tinkweta. Tajjeb hekk Sinjura. Nispjegu nirid imma kemm. Sadik hemm bad deċiżjoni tiegħu aħna ma nistgħu nagħmlu lu xejn. Nirringrazzjak ħafna ta' Sinjura kun imbieka. Itlob għalih. U kemm nitlob samut lur. Taqtax qalbek, ibqa' itlob għalih u ħobbu. Kun imbieka. Grazzi. Grazzi. Nistaqsi, qed tistaqsi Rita, nistaqsi, nafu x'inhu d-dnub mejjed illum? Aħe, għandna dubju ħafna fuq x'inhu d-dnub mejjed. Imma jekk inti għandek mistoqsija x'inhu d-dnub mejjed, iggooglja. Imma lew tgħisba. What is mortal sin? U tibżax ifir infittxu tant affarijiet kulħadd għaddej ma jimpurtax u Marija. Kulħadd għaddej u jfittex law u fuq il-Covid xejn sirna esperti, ġifi nkunu naf. Allura fuq l-għaxar kmandamenti ma niftxekkjax ftit daqsejn, fittex u tara da xejn. Ħassib varjazzjoni ma ħajkellmuk ċarta toqgħodux inkwitaw. Jekk inti għandek diffikultà fuq l-għaxar kmandamenti x'inhu nuqmejjed, telefon hemmhekk
طيب ويمكن لقبت الكاتيكيزمو تاع الكنيسيا طيب وقبت كماندامنت ويهات والي هو يسبيغا لك ازاتامنت شنو ما النوبيت ميتا خانيدي لكم هاتي وفتت قطايا ليلي مش داو النوبيت كلها تدعودو شنك بتاو ليلي دك بارتي بيس عشو عندك الكاتيكيزمو تاع الكنيسيا اما اه لاشر كماندامنت طيب ننكونو نفوهم يك انتم تكونوا تريدوا كتاش حاجة سمبليجي هفنا احنا نفو لي ادزار تاشي 3 بيجيس او 4 بيجيس طيب المستقسية ادنوب لو الكماندامنت وباتم 10 مستقسية فوقه انت اتاملك انت اتاملك انت اتاملك وتم ماركا طيب بيش انت تكون تعرف ازاتامنت تنفنف مفوق خفنا فريت طيب اللو مان كيت مور وصل للسيرفيس الكاروتسا وصل لك السيرفيس يقبطو يا لك استنى خنبدا دا شيء نرى لك البريك ويبدا يماركا طيب ارا هنا من لك هيك هنتشك يا لك هيك طيب ايا من ريت استاتي باتنا فو الاس ام اس ايما اس ام اس ونستون يباتو ويلكم وكل طيب l-eżami tal-kuxjenza jiduna fuq l-eżami tal-kuxjenza. Father, this is about my daughter's baptism. After birth, I was dying and I was well enough to baptize her 3 weeks later. Though I was still very pale during baptism, when I was holding my daughter's head in my hands and when the priest was anointing her with the holy oil and holy water, I felt like running water from my waist up to my face of heat. I knew it was God who healed me, and I left the church as red as a tomato. The Lord completed me my healing. Completed my healing. Eva. Da inti tkellem għawek, għan nitkellem ftit bil-Malti, forsi għal dawk li ma femmux, bniedem ma jiflaħx, jifrim marit, għamil ma mudija li t-tarbija tiegħu. Lo, mux veru di. L-om għamlet il-tarbija, waqt il-mamudija, waqt li qed issir id-dilka taż-żejt u l-ilma fuq ras il-tarbija, dil persuna ħasset kif jgħidu il-grazzji, teshtix, il-preżenza, tista' tgħidilha ħafna affarijiet, isħana tal-preżenza tal-la u fieqet. Jirrakontaw jimxan qot nisir rakonta, ma jirrakontaw, per eżempju, kien hemm saċerdot tal-mamudija lill-kbar bil-problema ta' droga. Waqt il-mamudija, il-problema ta' droga marret. Ġifieri il-vizzju ta' droga, l-aċ li kellu għad droga dal-individwu ċivil mamudija, marret. Ma waqfet ċaw, mar għal l-sibu. Għallu sma mux għaxi ħagġa, ma għandek xal fejt mur tamel il-kors ta' għallu għamel il-mamudija, għallu. U dak ċew għant il-saċerdot, jgħid l-ek il-saċerdot għaj, ma kiku jena minn flok, nibda nħol kras, nejt xanna rada xiex għajġ, ma biex mandu mux fidja. U mux tijaw, u toħrajn, li steġ dralom, ta' fux għawa kbira l-mamudija. Verament xqawa. Xqawa. Insejnijom daw id-daw il-grazzi gbar, aħna nasbu li jumarit, ekk, jgħammorru, tafu xie grazzi gbar, mitinti toħdom bl-gbar serjeta, tafu kemm isir fejqan. Nitkellem fuq il-fejqan, di esperienza ta' mara ta' om li qasmet il-fejqan tagħha waqt il-mamudija. Tajjeb. U hawnhekk ħa ngħid xi ħaġa oħra. Il-fejqan marbut mal-grazzja. Jiġifieri jekk jiena ħa nibqa' marbut mad-dnub u rrid nibqa' mid-dnub fid-dnub. Qed nalaqlu l-bibien il-Ġesu biex itini l-grazzji anke ta' fejqan. L-ewwel ħaġa li aħna nagħmlu meta nitkellmu ma' xi ħadd li jiġi jgħidilna fader ma' tista' titlaw fuq isma' int kif qed tgħix. Qed tgħix is-sagramenti u kemm ma' mur il-Knisja? Ebda mur il-Knisja. Ilek ma tqer mur er. Għax hemmhekk inti l-ewwel titnaddaf lilek innifsek u tibda tiftaħ il-bibien għall-grazzi. Kif inti mbagħad hemmhekk u mbagħad? Imma insejnihom daw l-affarijiet aħna nasbu fader itlob għalija. Inti qed titlob għalik? Inti qed fistat li titlob? Inti qed fistat tal-grazzja? Għax fistat tal-grazzja tilġi vizzja għall-grazzi? E kelma minna tiġi,
Ijiet fissa ta' grazzja biex nirċivi iktar il-grazzji. Le, jena ma rix natikas la knisja, la kmandamenti. Għadwa kif ġesu għak irrit jaħdem xorta, imma ħanejlek etta mililu ibsa, ħafna, ħafna etta mililu ibsa. ċandi, għawek mistoqsijiet, il-kolħat jibat li għawek tuħudu breg daċċej. Mela, fader, aħna li Mela, fader, aħna li tfal tajni jom ħafna meta kienu zar, imma l-lum ħadd minnhom ma jrid jab xejn. U dan huwa tawġi kbira lina, meta nippruvaw ngħidulhom xi ħaġa aktar jinħoloq trabil. L-uniku ħaġa li nistgħu nagħmlu hija li nitolbu għalihom biss taqsim il-qalb. Sfortunatament dik hija d-dinja li qed ngħixu fiha. Id-dinja li semmejt l-oħra, hemm id-dinja hemm mill-ħajja ta' Ġesu. Luma ftit illum. Ftit qed jgħixu għadi ħajja ta' Ġesu. U hemm il-ħajja tad-dinja. M'hemmx mandamenti, ngħix ma' min irrid, m'hemmx sagramenti, kilma mara mod tajjeb nista' nsib xi ħadd ieħor, tajjeb dik hija realtà. Hemm il-passjonijiet, hemm ġibdijiet, hemm il-flus, hemm l-ekonomija, hemm il-ġid, dik. Wasal iż-żmien meta żejt ħajibda jitla fuq xi mhix l-ilma. Taqtawx qalbkom. Imma l-kelma b'għajda. F'waqta b'ħafna ħlewwa. U tittuża ħafna jew fil-mumenti eżatt inti trid tgħidha. Iva, inħoss magħkom għax din hija realtà li qegħdin nixu. Fader ilma mudija teħlisna mid-dnub tan-nisel u ddaħħalna bħala parti mill-Knisja tal-Alla. Iżda jekk tarbija tilħaq tmur għand il-mulej mingħajr ma tkun li qed tgħamdet u anke l-miljuni ta' nies li mhumiex insara u l-ma jitgħamdux, jiġifieri dawk ruħhom ma salvax, grazzi u proset ħafna tal-programm. Mela, il-mulej din favur tagħna jista' ma jkunx favur tagħna meta hu ħalla s-sema biex sar bniedem u metalina. Issa dawn it-trabi x'jistgħu jagħmlu? Le, dawk it-trabi ħajsalvaw. Ħajsalvaw. Toqgħodux tinkwetaw. Dawk il-trabi ħajsalvaw. Issa kif ħajsalvaw dak iħallu ħafna f'idejn Ġesu. Imma żgur mhux ħajjintilfu. Qabel konna ngħidu li sejjin il-muru l-limbu, tajjeb illum qed ngħidu li dik is-sitwazzjoni m'għadix teżisti. Iva, dawk ħajsalvaw. Tinsew xi sagramenti għall-ħajjin qegħdin jiftħulna l-ħajja minn issa għall-ħajja tal-eternità. Inti s-sagramenti biex tgħixhom hawnhekk, is-sagramenti mhux ħa tgħixhom fil-ġenna. Jiġifieri is-sagramenti qegħdin għall-ħajjin. Għax inti huma sagramenti huma kollha għajnuni f'din il-ħajja issa jgdaw mietu. X'għandhom bżonnhom is-sagramenti meta jkunu hemmhekk. Jiġifieri toqgħodux tinkwetaw. Qed inkun ħafna sempliċi għax hekk inkunu ftit daqsxejn teoloġi nibdew nħawdu nies. Ma qed inkun ħafna sempliċi ħafna biex tifhmuni. Inħoss li d-dnubiet żdiedu u kulħadd ipoġġi bla doċċ, ipoġġi ora ipoġġi bla doċċ għax il-Knisja llum dejjem tippredika li tagħmel x'tagħmel Alla jaħfer u ħadd ma jsemmi ġudizzju infern jew indiema bħalma kien isemmi spiss San George prega. Għandna bżonn nismu x'inhi l-verità. Il-verità kienet u għadha. Il-kmandamenti kienu u għadhom. Il-kliem ta' Ġesu ma jinbiġ. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Ħuti noqgħodu attenti. Qed nisimgħu vers, il-Knisja għandha bżonn ta' ġorna. Jiġifieri dak li kien dnub ta' 10 snin ilu llum m'għadux, proset. Mela jiena għamilt minn kollox biex ma qax bid-dnub. Issa tajjeb. Kollum qed tgħid li mhux dnub. Mhijiex ver. Mhijiex ver. Hija ġustizzja kbira. Dak li kien dnub għadu dnub. Imma llum fejn huma s-santijiet, fejn huma San George prega. Dak kien jitkellem għaddio nies u għaddio ħadd u għaddio xejn għaddio vara glo dak għadha għandu jgħidu, jgħidu għax jaf li Ġesu dak li jrid.
għanna bżon nduru ktal Ġesu nkunu nafuħ. Lilu rridu nafu. Mulħat iktar. La tkun taf lilu, taf il-kulħat, għaxu ħajjibatek għantinis. Taf għal-fejjibatek għal-konverzjonijiet. Biex nuru għam il-verita. ħajbidlu ħajjitu. Fader, jien persuna separata. U għatma b'sart li wara xan snin zwiċ il-raġel se kellu jasal jgħid li liħab mara b'tifla mara b'tifla ipruvajt kem stajt biex nirranġa zwiċ tijaj izda kien kollu għaxej meta rajtu bajnejja maħħa jien tħarbat flaħ spiċċajt noħroġ ma' persuna fej kont norqot magħha u nistenba inħares leja u ngħid imma jien kien ħaqni hekk hawn raġel ieħor flok ir-raġel tiegħi li juħab mara oħra jien fader naħlef li qattu qatt ma qlibtilu fi żwieġ imma dik ix-xena li tkun rajt bajnejk qatt ma tinsiha berikni fader. Ma nistax ma ngħidlekx dawn huma l-weġġa' tal-lum. Sfortunatament, ir-raġel tiegħek mar mara oħra u inti rajta. Hija weġġa' kbira. Hija weġġa' kbira. Meta ħanejt ħaġa, meta nabbandunaw lil-Ġesu. Meta nabbandunaw lilu u l-kelma tiegħu id-dinja tibda toħodna bil-mod il-mod. Kieku titkellem ma' dan raġel probabbli jgħidlek qatt ma kont naf li sa nasal f'din is-sitwazzjoni. Imma wasal. Min-naħa l-oħra ma nistax ma ngħidlek żball ma jirranġax bi żball ieħor. Jekk dan mar ma' mar oħra. U inti tmur ma' raġel ieħor. Tipprova tirranġa żwieġ, jekk ma jridx, ħa nipprova ngħix tajjeb. Nipprova ngħix tajjeb, mhux issa, għaliex żbalja u qed niżbalja jien għax qed iżbalja sinjura. Qed tgħix ma' raġel ieħor. Jien ngħidulek dan il-kliem. Għax nixtieqlek il-ġid spiritwalment l-ewwel qabel kollox ngħidulek. Għax ir-raġel li għandek mhux żewġek. Inti taf. U ta' fil-wedit li ħadd, dak li jaqgħod alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Imma tal-kliem m'aħniex qed nisimgħu laqgħax fostox hemm momenti fejn tittisimgħu. Hemm momenti fejn tittisimgħu, ġifieri momenti fejn inti għandek iċ-ċans taħfer, trid taħfer u hekk ma taħfirx hemm il-konsegwenzi. Kemm għandna bżonn inkunu nafu l-verità, din il-verità. Il-verità tal-kelma ta' Ġesù. Mhux hekk qalilna fit-talba tal-missi naħfru inna bħal ma aħna naħfru. Meta qed jgħidilna ħafru, jiġifier ma jfissirx li xi ħadd li ħafru qed jgħidilna jekk ir-raġel telqek, aħfillu. Intom il-Mażulin ta' Alla, San Pawl tra l-Kolossin. Intom il-Qaddisin il-Maħbubin u l-Mażulin ta' Alla. Ilbsu sentimenti ta' fidi ta' tjiba ta' mħabba. Aħfru xulxin bħalma mulej ħafellilkom. Aħfru li xuxin. Sinjura, niftaħ li għajnejk, ara ir-realtà li qed tgħix illum. Jekk ir-raġel ħankun ftit daqsxejn issa sma, jekk ir-raġel irid jitlef ruħu dik ir-responsabilità tiegħu. Imma mhux għax ir-raġel tlef ruħu, ħan nitlef tiegħi, ma nitlefix ta. Ma nitlefix. Għax jiena ħdejt li mali ma jtimur. Fader, ħafna drabi meta twissi u tgħid il-verità fejn xi ħadd ikun jgħix fid-dnub jgħidlek li tkun qed tiġġudika u għalhekk id-dnub m'għadux jeżisti u qrar naqas. Fimni, mhijiex faċli tikkoreġi.
U min l-min tikoreġi jekk ma nkollux intenzjoni tajba, l-ewwel ħaġa li ħajjgħidlek tiġġudikanix. Jekk ma jibdex jgħidlek id-djufija tiegħek u d-djufija tas-saċerdoti, jgħidlek immurin er jibda jsemmilek id-nubiet kollha tas-saċerdoti, id-nubiet tal-Knisja tajjeb. Imma lura xi ħadd daħaq bik meta inti mort irranġa l-karozza u ħadtant il-mekkanik m'intix ħadd uħadant mekkanik ieħor, tirranġa ruħek tipprova ssewwiha int. Mhux hekk trid tagħmel, sib saċerdot ieħor. Iva. Faċilment li meta inti ħadd tikkorreġi trid tkun lest, iva, li ma jaċċettawkx li jikkundannawk li jgħajruk. Għamlu hekk il-Ġesu, ma jagħmlux lilna. Il-Farizej x'għamlu? Ma ċċettawx, il-fażej ma ċċettawx li ju jikkorreġihom u korreġihom dak korreġihom ċar, intom oqbran bajda. Ċar. Tajruh min-nofs. Għaddi sin taf xejdu, għamlu hekk lil mallem tagħna, ħa nippretendu xi ħaġa ħjar aħna. Marija naqbel ma dan ir-raġel li għadu kif tkellem, inti qed tissewwa u ħadd mandu għalfejn jieħu għalih, inkella se nispiċċaw sarima ma' ħalqda. Tkun ċelebrazzjoni sabiħa jekk fil-familja minn flok il-birthday normali li nafu bih nibdew ninkludu wkoll il-baptism birthday. Interessanti. Hija r-responsabilità tal-ġenituri li jgħinu lil uliedhom jifmu eżattament xi rċevew fil-mamudija kull darba li rċevew dan il-baptism party, naħseb li din l-użanza tgħin ukoll it-tfal jitramu fil-fidi minn età żgħira. Proset qiegħda tajba tassew u forsi anke taqralhom tibda taqralhom irrid dak li ġara dakinhar kemm hija ħaġa verament tajba u nosuha. Qed nibqa' ntella u qed nuħoqtajiet. Mela, Faderej, please, hemm bżonn li l-Knisja titkellem iżjed fuq l-infern u doveri l-oħrajn li għandna tas-sagramenti l-oħra. Grazzi u proset berikna insellu għalik xi darba jdu nitkellmu fuq l-infern u qed naqbdu sagramenti biex nispjegawhom. Proset Fader, l-ewwel saċerdot li smajt jitkellem bħalek fuq iż-żwieġ baqa' ftit tagħma għall-Knisja f'Malta. Grazzi. Ċaħtiħu, l-ewwel nett il- Kumplament tal-lejl it-tajjeb u proset tal-program nixtieq li titolbu Fader għall-mami tiegħi li tlifta ħabta u sabta ħamis li għadda. Kuġin ta' ommi u titi. U le sultan fuqna kollha Marija Makolata Konċezzjoni, Marija Bambina, Madonna tal-Grazzja u Redentu biex iżommu jdejhom u niskennu taħt il-mant tagħhom. Grazzi Fader, benedizzjoni. Tajjeb ħa nitolbu ħafna għalik, anke f'dal-mumenti li ftit Fader forsi se niskorru ftit il-dax għax għandna wisq mistoqsijiet, hija veru ħa nitolbu ħafna għal mamma tiegħek li għadha kemm għaddi tal-ħajja tiegħu. Fader Toledi qed insegwi l-programm u sibtu interessanti. Jiena annullat bil-Knisja u bil-ċivil u nista' neġa' niżewweġ, però jien nixtieq niżewweġ bil-Knisja biss u mhux bil-ċivil. Jiena ngħidlek proset taf xi jrid Ġesu esatt. Tajjeb u aħsibha sewwa. Aħsibha sewwa. Kieku għaw Pawlu jgħidlek hu paċenzja, hu paċenzja dak xejn. Le niċċajta, niċċajta, ma taħsib mara bħal dijew, ma tarax. Mela, ħankomplu. Tista' tgħid x'inhudnu bil-mejjed jien u x'in imur quddiem Ġesu sagramente naqsam qalbi għax nibża li ma jaħfirlix. Jien nagħmel minn kollox biex inħobbu, jien sa fejn naf nipprova ngħix tajjeb, grazzi, grazzi Marija lilek qed tgħid. Mela, grazzi Marija, għax di Marija tew, all right. Mela, biex tkun taf x'inhu huma d-nubiet mejta hawnhekk importanti nkunu nafuhom. Jekk għandek dubju, ibgħat SMS jew fuq il-telefon number fuq l-eżami tal-kuxjenza u aħna għandtuk. Hemm lista żgħira sibni għal-est arranġanja ftit bil-Malti. Dak li qed taraw hemmhekk 793-7386. Tajjeb,
تبقى تسمس وهنا نبقى ازامل تالكوشينسا كيف عندك تعمل ازامل تالكوشينسا مورا ساċerdot جفري preparat دانا كاش كيف يارا هاني لك او كون جيجا عندو هفنا شي عمل كيف يارا باللستا نحسب كله بزون مورا الروم بات وراء عرا لي لك جفري كيستا يكون هدو باċenسا سي بو مومنت تاي بو سي بو ساċerdot لي verو يمم زاو لفاريت عشيستا يكون يدو لدو خطو دو تكمplikaw الهاية ما نكمplikaw شيء عنا بزون لفاريت تاروخ نخدو سيبهم طيب يك لا رايس يوردو فلمكين داك مجنوب عشي يدو مش كل حد تكي عمل ودان بالباركة تالجنتوري شتيت واحدة من الوجهات ماريا فيديك يا باولو وجه كبيرة jina bħalma ta' finti fader nitkellmu ma' ħafna ġenituri aħna naħseb li l-akbar weġa tal-ġenituri illum hija dik li aċċettaw u l-sfortuna qed hemm li qed jaċċettaw il-ġenituri u qed jaċċettaw għax għal diversi raġunijiet jgħidulek mhux aw tismagħhom jgħidu mhux aħem li jitilqu mid-dar mhux aħedin taħt għajnejja imma il-fatt li tkun qed taċċettom jgħixu flimkien speċjalment ġodarek hija tlifna jiena nitkellem ċar tlifna triq biha dik. U ħankun fair, id-dinja hemm barra li hija qawwija ħafna. Il-ftit żgħażagħ li huma tajbin tipprova toħnoqhom. Ija, id-dinja tal-lum, inti qabba tara ara t-televizjon, ara l-medja, ara l-Facebook. Qed nippritkaw linja waħda. Jiġifieri il-medja saret ma ngħidha bli overpowered. Inti tħoss hekk ma tagħmilx dawn l-affarijiet m'intix normali. Mhux jgħidhom l-huma mhux normali, ma dik hu. Dik li sar? Ew ħażin, jekk inti tirraġuna aħna ma nitx ħażna, jiġifieri il-konsegwenzi li hemm anke umani huma enormi. Taf li xi tfisser li inti torqod ma' xi ħadd. Il-ġest, il-ġest meta inti torqod, il-bniedem għandu ħafna ġesti jekk jiena nieħu bdej Pawlu tfisser li jiena qed ngħidlu isma' Pawlu jiena ħabib tiegħek. Dak ifisser dak il-ġest. Issa jiena nista' nagħmel hekk. Imma mbagħad wara żgur biex ħanagħmilha ta' tajjeb is-sikkina lest inti ilu. Ma tagħmel sens. Issa il-ġest li inti torqod ma' xi ħadd taf xi tfisser. Il-ġest minnu nnifsu. Jiena nħobb lilek. Inħobb lilek biss u nħobbok għal dejjem. Dak ifisser il-ġest minnu. Il-ġest tal-intercourse, il-ġest li torqod ma' xi ħadd ifisser li jiena inħobb lilek lilek biss u għal dejjem. Dik mhux veru. Nħobbok għal fizzijat, ma mbagħad nifittex. Dik ukoll lilek qed toħloqlok diġà psikoloġikament qed ħawdek. Qed ħawdek. Mhijiex postok. U ħajkollha konsegwenzi psikoloġiċi fuqek. Allura ma taċċettaħiex inti taħseb li d-dinja hekk. Għax dak li joħloq Alla, dak li jrid Alla huwa umanament l-aħjar għalik. Il-bniedem l-aħjar isib para, isib raġel, tipprepara, taraf minu, taraf sew. Tiżġilla blaqda u mbagħad tiġi l-espressjoni, mhux l-espressjoni qabel ma hemm ir-realtà, mhux dik ukoll farsa. Inti l-ewwel ikun hemm l-espressjoni u mbagħad ikun hemm ir-realtà. Tajjeb, inti l-ewwel tagħmel il-tajjeb tagħmel l-icing u mbagħad tagħmel il-cake, mhux trid tagħmel il-cake l-ewwel u mbagħad tagħmel l-icing. Tibni d-dar qabel ma jkun hemm il-pedament. Hekk, imma u mbagħad hemm it-taħwit. Għax u mbagħad u jekk toħroġ it-tarbija ta' 16-il sena ħalġet tarbija. Taf x'komplikazzjoni, taf kemm hix fair fuq dik it-tarbija. Taf kemm hix fair, inti ġibt tarbija. U m'għandix il-post, m'għandix il-familja, m'għandix id-dar,
minn fli stabilita, mux għalek umbat il-komplikazzjoniet ta' daw it-tfal. Tkellmu ma' s-surma san, għandi s-surma sabib tijajjena ta' skola ta' elf tifel. Il-problemi ta' tfal, il-fid nuqqas ta' konċentrazzjoni, il-taħwit, l-instabilita, enormi, għaliex, minnaw kollox. Dan li qed nitkellmu llum huwa l-iktar ħaġa waħda mill-iktar fundamentali fis-soċjetà. Mhux għalhekk Satana, intelligenti Satana, arriq. Daħal id-devozzju. Ara fejn spiċċat Malta. Araw fejn spiċċat. Araw fejn spiċċat Malta, t-taħwit li jaw fis-soċjetà Maltija. Daħal mill-bib tal-ħnina, mill-ħnina. Bella u jenna. U spiċċajna. Konna qed ngħidu minn kellu l-affarijiet kif ħa nispiċċaw ħażin. Imma issa too late, mhur iġi bħalura. Fadil il-medja ma tantx tgħin saħet issa anke programm li jippromovu open relation, grazzi u berikna. Naqbel miegħek perfettament. Għaliex tarbija innoċenti għandha tkun ħatja ta' xi ħaġa li qatt ma għamlet dak li ngħidulu d-dnub tan-nisel. Dan id-dnub qatt ma semmej Ġesu sa fejna fien. Mhinniex ħanqgħod nidħol fl-aħħar żewġ minuti x'inhu d-dnub tan-nisel. Hija ma d-dnub tan-nisel b'mod sempliċi ħafna meta inti ġejt fid-dinja, d-dinja tant imħassra. Ħadd irċievi dak il-tħassir. Jena ħobb inġib eżempju sempliċi, jekk l-om kienet tieħu droga, it-tarbija miskina m'għandix tort, imma it-tarbija ta' om bit-droga ħajkollha konsegwenzi ta' droga. M'għandix tort imma għandha l-konsegwenzi ta' dik id-droga li qed tieħu. Fifteet claim. Fader, jiena naħseb li qabel ma' persuna tagħmel l-esperjenza tal-imħabba ta' Ġesu, misser tifhem xinu tqarbin u sagramenti naqbel miegħek. Għalhekk jesquha tqarbin f'sitwazzjoni irregolari. Min-naħa l-oħra, it-tajbin iridu jifhmu li kulħadd jimxi pass differenti u jridu nakkumpanjawhom b'ħafna delegazzjoni naqbel miegħek perfettament. Ir-relazzjoni tagħna ma' Alla m'għandix tkun imniżla mill-biża' tal-kastik imma mill-imħabba u rispett naqbel ħafna miegħek, imma lanqas iridu ma nsemmux ukoll il-konsegwenzi. Mhix fair jiena nixtieq. Inkun naf li jekk jiena ngħaddi overspeeding quddiem kamera, ħaj naqsuli l-punti u dawk xi kultant iżommuli daqsxi l-brejkijiet. Tajjeb, u tajjeb ikolli nħallas il-multa jiddependi kemm l-speed inkun għaddej. Tajjeb, għax xi kultant il-bniedem irid daqsxi minn iżommu ftit f'saqaj, għax aħna nibqgħu għaddej inqisna mhux aħna. Tajjeb. Faderi, lill-Battista rajni ħjammet il-Ġesu, imma Ġesu ma għammet lill-ħadd. Allura r-rit tal-Mamudija minn fejn oriġina? Għamit li mistoqsija fl-aħħar minuta, tajjeb tinsiex. Ma Ġesu bagħthom jgħamdu, morru fid-dinja kollha u għamdu lill-bnedmin kollha, morru fid-dinja kollha u għamdu. Min jemmenu jitgħammet jit. Jiġifi fl-aħħar istruzzjoni Ġesu fl-Evanġelu ta' San Marko kapitlu 16 fil-luq tal-Evanġelu morru fid-dinja kollha u għamlu bnedmin minn kollha. Min jemmen u jitgħammet isalva, min ma jemminx ikun ġa kkundannat. U dawn huma l-mirakli s-sinjali jsibu dawk li jagħmlu. Li jemnu. Tajjeb u jgħidilna. Jiġifieri lele Ġesu għandek hemmhekk għandek f'iżball, Ġesu bagħtna nagħmlu toqgħod tinkwieta. Ċar u tont. Tajjeb. Naħseb ħajjarna l-qussa, nixtieq nibqgħaddej bil-mistoqsijiet imma żewġ telefonati malajr, alright. Mela, alright. Baxx it-television mal-ewwel sinjura. Superjur. Qegħdin nisimgħuk? Mela l-ewwel waħda lesa għax sarina l-ħin ġifi ma kienx qiegħda dak, it-tieni waħda. Eħe? Mela? Ma mi qegħdin nitkellmu? Waħda.
يس ما معدين نتكلمو او فادر سلم لك جوزيف وود ايدن اجو اللوم تعميك مسامر pero الهم افرمتيش لن اصلا اسبرينس اتي في البدلة تعمل ديالي pero اشتاقم لك المستقسيد او ديرتامنت لك الليلة كسنو دولي اتي تصير شبارتي اتي هو فيه انتي اندخل فيها الى ليش خما كل حد اتي لك الليلة da diskors kollu jismajna u li l-spiegazzjoni kolla li kenna ftit li xeqet nisimawa fil-knisja jina li ja diskors bħal dan u ta' gwida kbira għal-ruħ ta' kullħat et kollok sem dan s-sinodu li qed jipprova jagħmel bidla fil-knisja it-tieni ħaġa ma nafx waqt filli inti m'intix kappilla noqgħod sar tibridu xejn. Le. Mela ma nafx kif ma nafx kemm il-kappillani qegħdin jisegulek dal-program. Pero neċessarjament li dak kollu li qed tagħmel int, grazzi għall-ispirtu tagħna li qed jaħdem fiku qed joħroġ minn fommok, hemm bżonn li dak kollu jibda jasal kull parroċċa. U ma nafx għaliex, persuna ħalik, saċerdot verament qaddis u għaddej tal-mulej li verament qed tigwida l-ruħ tagħna, il-kurja ma tinklodikx biex tagħti pariri kemm l-istess kappillani li żgur ikunu tajnuna jisimgħu dan diskors ta' affarijiet bħal dawn għax qed insiru jiġi speċini jiena jiena llum hemm nisqar biss li hemm Jesus Lover, not Church Lover, jiġi speċini ngħidha biex qed nara kollu xi tieħ for granted int bikkini litteralment meta tkun qed tikkonsagra Ewkaristija. Bikkini litteralment u nqablek ma' Padre Pio. Mnux għatna raqqu dir ta' Padre Pio. Għalaj, għalli xil għazdiz ma jitħol dik il-kompassjoni għal grazza kbira li taħħalla li għamil dik il-konsagrazzjoni li bidder dak il-ġisem u dak il-dem. Għalaj, bil-ġisem ta' Kristu. Għed bidu l-affajt forgan, ma nisawx, għadam l-affajt il-kizispeċin, ma rixna mel-ġudizju. Ebba għadda mill affarijiet li għabdi l-apatija kolla li l-aħna dimmen n-distik, l-aħna l-knisja, ma nħossu xil ħtiġa li nersu, imħabba l-apatija għemġu l-knisja. Milux, meta kom t-tkellem fuq konversjonijiet, kienem għet għal ċerdot. Ibta ċerdot, irrid jwassal l-ispirtu tiegħu n-nies, imma dak l-ispirtu mhux ħajr fih. Kif se jwassal l-komunità? Bil-forsi tħol fil-knisja u noħroġ ma nħoss xejn. Jek dak li suppost kelli t-nenata fuq l-art ma natax. Maġin zomu kħiġi il-ħim ma jpermeti. Pero ġi darba nishtiqa t-tamil. Lew ħagġa xtaqtek il-lum li rakomanda bit-blum il-ta' kolla illi daw il-program li għed-tamil ma tamil osku il-program wieħed imma tkompli jom il-ġumata għara kjistaj. Għalix għakġi tal-konversjoni kem ħafna xwieħed kaj. U sanajt li għalix. Għalix kultant nitkemmu fuq jak ninkutu rajna. U jkun ta' gwadan jek nizuru mala ġumata li jkompli fuq ta' suġġet. Għamlu tajjeb li t-semaw. U jkun da' l-intervalli li naraw il-repetizjoni, u jkun hemm aktar ġi ta' ġek li jkun interessa ta' ruħu. Fl-umilta tiegħek, ngħid ikol qasu nifixka l-programmi tiegħek. Però għandna bżonn aktar li nistimgħu daw l-affarijiet daw il-programmi. U hemm bżonn li verament li bħalma tagħmel int ġid kbir ta' grazzja ngħidu jien, jiena bniedem li ma kontx nagħti każ xi darba nixtieq nintaqa' magħkom u ngħidukom biex xi għaddejt. U dak kollu li smajt il-lejla għaddejt minnu jien. Għalhekk napprezza il-bidla fil-ħajja meta Kristu jmissek. Però ma tgħidi speċini minn naħa l-oħra li kont qed nistudja saċerdot ma stax inkompli. Orajt, kont qed nistudja saċerdot ma stax inkompli. Skużawni, kultant ngħid għal dak is-saċerdot li għandu dik il-grazza li konsagra l-Ewkaristija ma jipprezzahiex biżejjed. Allora, ngħid isma', imma dak kif mhux qed japprezza l-fatt li għallażlu minn tant nies tellgħu hemm fuq l-artar biex jmissu l-ġisem ta' Kristu. U mhix qed ħossaw stess. Taħlu li tal dawn affarijiet jimmozzjonawni. Mela. Appressament lejn Kristu. Mela, għamilt li ħafna mistoqsijiet nixtieq li nirrispondik waħda waħda imma ħani ħun aktar. Il-ħin ġiġa jiġifieri ħataqta l-mikrofon dik, allura ħan nagħmel kumment fuq ħaġa waħda. U l-kumment tiegħi huwa inti semmejt xi kultant li aħna bħala saċerdoti
مشيت إما أنا دواي مشي أنا بني دمو كل بخلا ساتشو دوتي أنا ما نبرتزاوش داك لي أنا في دينا نقبل مياك تايب ساتانا يعمل من كلش وهو كان كون دريت ساتانا أش لي لي يدو لي توب السمشيت أنا ما ساتانا يعمل من كلش بخفنا إرفين بادرين نشو سفلتا من ساتانا ونفرقات من كل مزيو بخفنا إرفين يبروفا يعمل من كلش أليش يكي دايف الفيدة الساتشردوت يكون خا كلش من الميدو نفتو كلش jekk il-fidi tas-saċerdot tiddajf u din hija l-esperjenza tal-qaddisin. Tajjeb San Ġuwa Marija Vjanni. Qaddisin kollha, San Franġis tas-Sisi. Tajjeb, għal Avorja ma kien saċerdot. Tajjeb kien laqas biss iħossu iħossu li jista' jersaq biex isir saċerdot araw daqsxejn San Franġis tas-Sisi. Tajjeb, kemm għandna bżonn aħna nerġgħu nirriflettu fuq Is-saċerdot jiena nħoss li mis-saċerdot irid jeġa' jibda kollox. Il-problema fadi l-aħħar intervent nagħmlek, billi waqt is-satanisti qed jitolbu kontinwament kontra fuq iż-żwiġijiet, fuq il-Knisja fuq hekk, aħna ftit li xejn qegħdin nagħmlu jiena nħoss li waqt għal żmien li nagħmlu f'verjetà tagħna. Quddim Ġesu Ewkaristija ħalli ntolbu kontra s-saqta li qed tiġi fid-dinja x-xitan is-satanisti kollha li għandu, all right? Mela, ħantik parir dan għan nipritkaħ kontinuament sempliċi jiena flimkien ma' diversi nies daw li qegħdin hawnhekk kollha miegħek. Kuljum f'nofs il-lejl, kuljum f'nofs il-lejl, jiġifieri jekk trid tieħu dan l-impenn qed niftaħha għal kulħadd. Tajjeb kuljum f'nofs il-lejl nagħmlu talba biex ir-renju ta' Satana tiġi fix-xejn, mela qed nitolbu prattikament udlam joħroġ mill-Knisja. U nitolbu arkubtejna bidejna miftuħin sagrifiċċju ġifieri dan naħseb in-nies drawna, aħna dejjem noqdu l-għada. Aħna dejjem noqdu l-għada. Sagrifiċċju kbir. Veru? Jiġifieri blaċċi. Imma min irid jingħaqad magħna, iva, jien qed nofri xi ħaġa. Sempliċi ħafna, b'sagrifiċċju, għaliex it-talb maqut ma' sagrifiċċju, bil-qalb, bil-qalb. Is-Satana torbot lu jdejh. Tajjeb, inaqgħad magħna, aħna kif nispiċċaw, aħna kif nispiċċaw illum dal-programm nistennew ftit, tajjeb, nisperlek. Tajjeb, u inti tgħid tliet missierna. Aħna ġemgħet nagħmlu ħames missierna, ħames liema, ħames glorja. Ma' tliet missierna verament bil-qalb, tajjeb bil-kuruna żomm importanti għarkubtejk, il-kurċifiss kif qed nagħmelin fuq li tillemenija u l-kuruna fuq li u bidejk miftuħin u nitolbu xi darba ngħidilkom anke minn fejn ġie dil-ħaġa u anke qiegħda miktuba. U kemm importanti li aħna nitolbuha. Ija, rridu nitolbu kontra qawwa ta' dlamijiet. Rridu nitolbu. Ta' il-mulej miegħek naħseb ngħaddu għat-talb, u ngħaddu mal-ewwel għat-talb, ma konniex. Nirringrazzjaw ħafna din ringrazzja skużawni Marija u Pawlu, ħadtilkom ftit ħin dan l-aħħar, ħallejtkom titolbu għalija biex inkun nista' nirrispondi. Nispera li ma weġġajna l-ħadd aħna nixtiequ nagħlmu, nixtiequ verament. Intukom l-iktar ħaġa li għandkom bżonn il-verità. Il-verità. Lillum Satana hemm qed jattakka. Qed jattakka l-verità. Għax kif jieħu dik, ikun ħa kollox. Ibqgħu magħna ħan jitolbu għalikom il-Kurunella ta' ħniena tifina.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nadurawk Ġesu nbergwk b'salimek u l-mawtijiet inti ftehtna. Nadurawk preżenti qudiemna. U li Ġesu qed naftawlek daw in-nies mhux speċjali dawk in-nies li qed iħossu t-toqol. Li jixtiequ jimxu warajk, qed isibu d-diffikultajiet imma inti. Inti mimli mħabba, mimli qdusija. Inti triq il-verità u l-ħajja. Qed nofru di l-kurunella għal bżonnijiet mhux speċjali ta' dawk kollha li wettnihom it-talb tagħhom, dawk kollha li qed jieħdu sehem fil-programm u li ħadu sehem magħna. Missejjilna li inti f'ismawijiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Kun li triti int kif is-semgħi da fl-art. Slim għalik Marija, bi grazzi mli għamulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Birek il-frota ġuftijak Ġesu. Sofissija tana. Jina nemmen falawijiet il-missili jista kollox li ħalaq is-sema u l-art. U Ġesu Kristu bnu ħensina kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Tulet Marija veġni bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu. Salbuh mejtu difnuh. Nżel limbu ma' tielet jum qamen bil-ewwied. Tellef is-smawiet qed innaħta l-imin tal-missili jista' kollox. Minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq minn ħajjin il-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika. Fix-xirka tal-qaddisin il-maħfra tad-nubiet il-qawma mill-ewwied l-ħajja tas-smil iċ-ċej. Amen. Sirretin jiena noffrilek. Ġisem id-dem ir-ruħ id-divinità ta' ibnek il-Ażiż sidna Ġesu Kristu. Battija nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. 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 Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem dejjem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Ażiż sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Sirretin, jina nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħu d-divinità ta' ibnek l-Ażiż sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenalina u għad-dinja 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 kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Ażiż sidna Ġesu Kristu.
il-patija d-nubittana għal-dawk tad-dinja kolla. Bġieħ il-passjoni ħarxa tijaw. Henna lina, għad-dinja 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 kolla. Jiena nofrilek. Il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità ta' jibnek il-Ażiż Sidna Ġesu Kristu. Bit-patija d-nubitana u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lilna u d-dinja. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lilna u d-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lilna u d-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lilna u d-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lilna u d-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lilna wad-dinja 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 kollha. Qaddis Alla. Qaddis Qawwi. Qaddis Immortali. Ħenna lilna wad-dinja kollha. Qaddis Alla. Qaddis Qawwi. Qaddis Immortali. Ħenna lilna wad-dinja kollha. Qaddis Alla. Qaddis Qawwi. Qaddis Immortali. Ħenna lilna wad-dinja kollha. Amen. Mulej Ġesu, qed nitolbok. Għadina l-barka tiegħek. Nitolbu. U għalla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bl-għajeda. Dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, kun imbirek Alla, birek li s-sem imqaddes tiegħu. Birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, birek li s-sem ta' Ġesu, birek għal-qalb imqadsa tiegħu. Birek id-dem Ażiż tiegħu, birek Ġesu fis-Santissimu sagrament tal-artal, birek l-Ispirtu Santu Paraglitu, birka kbirhom Alla Marija Santissima, birka l-imqadsa Immakolata Konċezzjoni tagħha. Birek itlu glorius tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Veġni Wom. Birek San Giuseppe Parruska s-ismu tagħha. Fl-anġli għaddisin kollha. Faħru mulejntom ġnus kollha. Għax bira jitju bitu magħna. Kelmet il-mulej tkun għal dik. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom għal l-lista kollha x'missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Murru għexu fil-paċi ta' Kristu. Goddu ħajr il-lejla. Il-lejla tajb il-kulħadd. Good night. Orqdu tajb. Kunu berkin.